Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. L-odwa t-tajba, zins espressini tana un il-awkom għal-espresso tal-lum. Kif inti? All right. Good morning. Zan, għal-fejt t-tkella. Għedin close ħafna. Ebba tal-ura. Back off. Għana, se jellum. Good morning, George. Good morning, George. Iwa, għax Peter għadu bil-werqa. Misk, indajet juħodni bil-serjeta. Mela, għal-ġaqli ba fuq di, sur direttur. Għalli ma tħossix tkun naqra l-bot, tajjeb? Għara, rajtek? Għara, bonġu l-Raymond Stoma, direttur tagħna l-lum. Bonġu koll l-Gianluca Falzon, li huwa? Production. Gianluca jkellmek kull filgħodu. Ma nafx jagħmel. Ma dalet bis-serjetà. Ma nafx inhu xogħlu. Se jiġi hawnhekk hekk jgħid ħammur naqra s-espresso nara l-Agnes. Lejjajni ħafna u dan teħkoċ ritratti u filmati u għekem ma x-xol tijaw xie sejjaħ ma nafx. Nati bonġu l-Red End Doctors jgħamil? Doctors Sound. Orrejt. Ta' City End Guilds. U ħafna zamijietak. U bbadna tu berba l-Dila l-Genis. Tini darba li għanna kamra woman. Eżatt. Kamra person, insomma. Ifim nil-wan għanna ħafna nisa jaħdmu, Imma fe espresso kamri liġijin. Tini darba. Namluwa ċara. U merħba u koll il-Chris, lil-Joseph Borch, marruf bħala George, tiġa tajni għah merħba. Ullu me trasmissjonija ta' Justin Paul. Merħba lil-dawn il-nis kolla għalix bis-saxħa taħħom aħna naslu fil-djar taħkom. Aħna l-lum għanna ma' konsalħin ta' 11 kwart, namlu 11 kwart l-lum. Mela, ġdejjem namlu għom. Mux nitlu għabel forsi. Mux nitlu għabel kieku tista' torqot għawit. Ejja, mela, xett ir-ranġa ħin. Daħalx, ma stax namel xi ħaġa hekk bi. Għaxi tjagħmilli ħafna sirja li George. Isni tal-horse riding għalli George. Ħanilek kienet ġurnata sabiħa, kamel weekend vera temp tajjeb. Ħafna kien. U nittama li kellkom iċ-ċans illi hekk tgawduh mal-familja mal-eżistakom. Għax importanti li għalmenu meta jkollna naqra ħin liberu. Mhux hekk. Għax mhux għal kulħadd il-weekend jiġi biex jistri, hawn min jaħdem fil-weekend. Hawn min pereżempju jiena fil-lum tkun il-ġurnata off tiegħu. Mella. Pereżempju ħafna stilisti. Eżatt, ħafna stilisti tax-xahar. Dal-għodu u niltaqa' ma' uħud sal jgħidu li jiena tnejn biss narak. Jgħidu li għax it-tnejn inkun off, inqum, relax u noqgħod nara espresso. Illum minn hawn ftit tal-ħin ieħor ser inkun qegħdin nitkellmu ma' Joseph Catcuti. Dak għadda minn taħt. Mela, għadda minn taħt. Mela, kellna kone. Kellna kone. Kellna kone. Ma' Joseph. Nistaw datuħ merħba jgħet tiġa fejn bil-qeda fuq il-sofa. Allura xejrinna waħda, Joseph, meta ngħidulek. Ħalli hemmaħna. Good morning, Joseph. Minn hawn ftit tal-ħin ieħor nitkellmu dwar l-applikazzjonijiet ta' rani issa għalissa fejn naf jien hemm fadal ftit jiem biex wieħed ikun jista' jinnomina lil xi ħadd ikun jista' japplika għall-istaġun il-ġdid ta' rani dibata. Għalik qed jgħidu. Lili għax jista' jinnominani. Biex jagħtaw l-insieni. Eħeġor. Ara mux jenet, tata. Ara l-nominax. George, għalim ma jbek it up. Bella, għalim tkellmu dwar l-applikazzjoni ta' Ranissa u nixtieq li Joseph jispjegana naqra xi kunu minni ċempel jgħidilna xi rrid nagħmel ma nagħmilx issa jispjegana. Aktar tard ser niltaqgħu wkoll ma' Matthew Bartolo, il-counselor tagħna, u llu sfortunatament m'għandniex magħna lin-notar Dr. Mariella Mizzi għaliex batitli għalt li tinsab naqra indisposta nawgurawlek fejn qanta malaj
U sfortunatament ukoll mhux ser ikun magħna Rejfa Witsa u Jonathan il-kokijiet tagħna illi sfortunatament mhux se jibdew ikunu magħna waqt il-programm Espresso, però aħna nirringrazzjahom tal-impenn tagħhom dejjem matul il-programm tagħna kull nhar ta' tnejn għaliex kienu jġibu ħafna ikellu jiġu. Grazzi mill-qalb tas-servizz tagħkom lejn Espresso. Napprezzaw ħafna kemm aħna anke it-telespettaturi tagħna. Però mal-lor ħanfakruhom biex jidħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook għaliex tiġà 9:05 minuti, għalhekk importanti li titħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook li hija www.facebook.com/. Emma l-fej tagħmel www/, mhux tidħol f'dik li jkollok hekk Facebook. U mela mhux kulħadd. Aw min jidħol Google. Google tagħmel Facebook u tidħol. Eh, u mbagħad tikteb Espresso TV. Ukoll? Iwa, allora tiġà bdew deħlin il-kummenti. Aħna nidnilkom bonġu espressini tagħna. Aħna hawn għal ġimgħa oħra flimkien minu magħna. U tiġà bdew deħlin il-like, il-laħwina kemm tiġi kommenti, u tiġà bdew deħlin il-kommenti. Min hawn ftit tal-ħin ieħor naqrahom ukoll. Infakrhom ukoll fin-numru tal-SMS li huwa 5061 ara fuq l-aħħar erba'. 5061 5013 5061 5013. Misni jettu għaraj kint? Emmu tell-laħħar. Għax għed jajdu li ġorġ, fajf għaw sejs, u kħal għalu għazin, mbella metta. Dak ta' reġo għetli. Ux, għax għalli d-dabber ta' reġo. Mela, 5061-5013, ena raw kif tistaw terpu permess tal-SMS, un bat nibda mal-lowel ma' Joseph Ketkuti u nitkellmu dwar l-applikazzjonijiet tal-program popolari għaranissa għall-istaġun li jmiss. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirba' saqqu king size dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Jekk inti tixtieq tkun bħal Josephine u tiltaqa' ma' xi ħadd, ħabib familjari li tkunilek ma tara ħafna snin, jew forsi taf il xi ħadd li ilu ma jiltaqa' mal-familjari tiegħu għal bosta u bosta snin. Jew inkella forsi tixtieq tgħix kull emozzjoni sabiħa li nagħtu bit-tint ta' trasformazzjoni tagħna u nittrasformaw kif ngħidu aħna mil-lejl għan-nar. Jew forsi anke tixtieq tagħtix ir-rigal sabiħ il-min verament jistħoqlu, jew taf xi ħadd li verament jista' jkun ta' eżempju lilna l-kol. Allura ċemplilna fuq 9922-9011. Titlix din l-opportunità għax l-applikazzjonijiet għall-iskeda ġdida tal-programma rani issa jalqu fl-20 ta' Marzu ta' din is-sena. Fl-20 ta' Marzu sewa smajtu ġifieri dalwat. Għalhekk, ħaffu u titulfux din l-opportunità. Aħna ħan nistennewkom bidejna miftuħin beraħ. Din hija opportunità ta' ħajtek. Forsi int jew xi ħadd għażiż għalik jista' verament il-ħajja tiegħu tinbidel mil-lejl għan-nar. Nistennewk, ftakru, hawnhekk il-wan, ir-reception miftuħa l-jum kollu jew inkella 9922-9011. Nistennik. Joseph Ketkuti mhux l-ewwel darba f'Espresso. Is-Roma hawnhekk sejjer. Ma kasra l-oħra kemm il-darba. Nisti anke l-Egnis ukoll, issa wejn, naħbib jiena Egnis. Marret tieħu naqra ginger, għax dik ginger tieħu. Fina mela l-Espresso. Kif inti dalgħodu wara weekend? Kellna weekend sabiħ ġvera, l-biraħ mort indur naqra ma' Malta nara sbuħija. Vera ħadex tentaj. Malta. Bellezza. Taħdem fil-weekend Jones, jow. Nipprova ara. Toħodha naqra iktar. Sibtwal off-sinar, misbtwal off-sinar u l-ħat nipprova noħodha naqra off. U l-biraħ kelli xef bi barranin u għat indawarom naqra il-birgu, l-isla. U dejjem niskopri meravigli ġodda għal-baħat għandek il-kinsu. Mela, jiet għawnek biex l-telespettatori tagħna għaliex anka għawnek ġiri ċemplu l-wan jon kalla jieġu ma' reception desk tal-wan u jissaqsu għall-applikazzjoni ta' ranissa l-ewwel nett smajtu id-data sa l-20 ta' Marzu, jiġifieri sa tħallum ġimgħa. Ġimgħa. Issa, tħallux għall-aħħar. Jekk intom jew inkella tafu lil xi ħadd illi jixtieq jinnomra lil xi ħadd, tħallux għall-aħħar.
għaliex din naf li tiġri kull sena. Eżatt, eżatt. Dak li jkun jiġi jimla l-applikazzjoni jew jinkella mbagħad jien naf fis-sajf iċempel, pereżempju, jgħidlek isma' biex ninnomina xi ħaġa għall-ara issa. Għaliex tagħmluhom dawn iż-żmienijiet? Għaliex tagħmluhom? Ovvjament nibdew proprju minn issa għaliex l-istejjer ma jkunux faċli. Inti biex iġib il xi ħadd minn barra li jkun ilhom ma jiġi hawn Malta mhux kemm taqbad it-telefon tgħidlu jiġu tixtru l-biljet, jiġri jkun hemm ħafna ċirkostanzi li tkun trid tissolvihom qabel ma jiġi. Ħafna drabi ċirkostanzi ta' saħħa. Ta' saħħa, ta' xogħol. Għandek ukoll it-trasformazzjonijiet aħna nibdewhom minn ħafna qabel anke l-operazzjonijiet li nagħmlu il-telf tal-pis li dan jieħdu mhux biss ġimgħat imma anke numru ta' xhur. U stejjer oħrajn jekk qed tipprepara biex tlaqqal xi ħadd jiltaqa' ma' xi tim tal-futbol favorit tiegħu ma' l-Juventus jew. Kien hemm ħafna preparamenti. Ħafna ħafna preparamenti wejn inti taf għax kont ukoll fit-tim ta' Ranissa ġifieri l-preparamenti huma kbar ħafna. Però li jiġri wadani aħna eventwalment imbagħad nibdew nagħmlu l-interviews għal-ma' n-nies li kull min applika nagħmlu l-interview. U nagħmluhom isu fl-ewwel ġimgħatej ta' April, u mbagħad nażluhom. Wara dakinhar u mbagħad. Mela se ħalli nifhem naqra pass-pass. Kull min japplika ħajjiġi msejjaħ għall-intervju. Jiġifieri kull min japplika jiġi msejjaħ għall-intervju aħna inkellmuh u eventwalment fl-ewwel ġimgħatej ta' April ikollna l-interviews u anka jintażlu l-istejjer. Allora mbagħad ikun diffiċli ħafna biex ma ngħidlix kważi impossibbli jekk xi ħadd iċempel f'Mejju jew f'Ġunju jew f'Lulju għax l-istejjer ikunu diġà mbagħad meħudin kollha. Jiena lek jiena konvint wejn li hawn ħafna u ħafna Maltin Mawċin li jaraw il-programm u li jgħixu dawk l-emozzjoni sbieħu. Ħafna jimmaġinaw li forsi jkunu huma wkoll li qed jiltaqgħu magħhom ma' oħthom jew forsi jafu xi ħadd żgur li huma jiltaqgħu ma' xi ħadd għal ħafna snin. Daħseb qatt ma staqsejtilek, tista' tinnomina lilek innifsek? Iva, mela, żgur. Kellna numru ċirkostanzi. Jiġri pereżempju, jiena għandi pereżempju nafħija eżempju jgħix l-Awstralja. Eħe. U ngħid jiena jekk ħadd ma jinnominani. Nista' ninnomina eżempju lili. Iwa, u mbagħad aħna bot intelligenti ħafna meta tiġi għall-intervju. Insaqsuk dejjem għal xi numru ta' xi ħadd li huwa viċin tiegħek, xi ħabib jew kellha xi familjari, xi ħuk jew xi kuġin, ikun xi kun. Umbagħad eventwalment jekk tintażel l-istorja nibdew il-proċess proprju billi nkellmu lil dawn il-familjari ħalli inti mbagħad. Pereżempju. Ma tkun taf assolutament xejn. Pereżempju, naf deep down fil-fond ta' qalbi, pereżempju, naf għandi oħti, pereżempju, għandi ħija li ma jkellimniex. Ekku, eżattament. U ngħid għamilt minn kollox biex inkellmu l-dan ħija, forsi isma rani jista' jistajjeni, allura nista' ninnomra lil innifsi. U ngħidlek isma' Joseph tista' tgħinni biex forsi jiena u ħija nersqu qrib xogħol xi nies. Eżattament, infatti tisemmi punt importanti ħafna wejn prosit għaliex aħna ħafna ngħidu nġibu n-nies mill-Awstralja, mill-Kanada, u applikaw għalhekk jiġifieri u tħallux għall-aħri għalhom wejn ma applikaw. Però hawn ukoll sitwazzjonijiet kellna numru ta' stejjer hekk fejn anke f'Malta stess ikun hemm nies li għal ħmerijiet xi kultant li jkunu lhom snin ma jiltaqgħu ma jitkellmu. L-Ingliż jgħidu out of proportion li jkbru tkun ħaġa żgħira li mbagħad tikber ħafna x'vera. U daw jagħmlu snin ma jitkellmu, ġieli kunu joqogħdu anka kantuniera l-bot minn xulxin. Aħna nħedġukom biex anka f'daw sitwazzjonijiet anka tapplikawlna, aħna mmorru nkellmuhom, immur nkellmuhom jien personalment f'dawn l-istejjer, ġeri stejjer ikunu stejjer sensittivi immens. U allura jiena konvint li bil-birda tajba tagħna ta' Ranissa u ta' ħafna nies dawn il-familji nerġgħu wkoll nistgħu wkoll anke nlaqgħuhom flimkien. Din xi ħaġa li jiena minni u inti taf fejn ukoll meta inti tiltaqa' ma' xi ħadd ilek ma tara ħafna u ħafna snin. Żgur illi dak il-ħin inħossa jien li nkun qiegħed ħdejhom jiltaqgħu. Jiena kont naf xi ħaġa li inti ma kontx tafha. Għaliex jien kont inkun backstage ta' Ranissa. Ekku. U l-emozzjoni li jkollu meta tkun ġibt il xi ħadd il-ħidma tiegħek li tkun ġibt il xi ħadd pereżempju naf mill-Awstralja, mill-Kanada. U ħafna drabi pereżempju kont nappoġġuhom f'kamra waqt li inti tkun għaddej bil-programm. U ma jkunu tiġà pereżempju naf qegħdin jaraw lil ħuhom fuq it-television u inti tkun qed għaddej bil-sa. U r-roda, l-emozzjoni, l-eċitament li jkollhom backstage dawn in-nies hija indescrivibbli. U għalhekk, dak il-ħin tibda tgħix vera wejn tibda tgħix dik l-emozzjoni. U dak għalhekk qed inħeġġuhom il-telespettaturi biex japplikaw biex ma jħallux għall-aħħar f'din il-ġimgħa u japplikaw għaliex verament l-emozzjoni hija enormi. Enormi wejn, enormi. Li xtaqt ngħid ukoll huwa taqtgħu x'qalbkom. Imma jgħidlek issa jiena billi ħan innomina pereżempju naf lilhom biex inġibilha lill-oħta mill-Awstralja ma nafx li pereżempju mhux se tiġi. Taħtas għal. Emmin jiru t-tijaj, ma naqtaw qalbna għat, ġvana kellna stejjer
biex ma jgħidlekx impossibbli, kważi impossibbli nibda li timma kif irnexxilna meta nħares lura. Kif irnexxilna, juri jekk nirnexxilna nagħmlu dawn l-istejjer, kellna nhom ta' stejjer diffiċli ħafna. Anke f'din il-skeda ġibna persuna mill-Peru, imma diffiċilissima, qatt ma ħarġet mill-Peru din il-mara, qatt ma ħarġet minn ġorra ħalżajr. Jiġri inkredibbli jew persuna li ġibnih mill-Awstralja, ġifieri li kellu bżonn 4 litri ta' ossiġenu il-minuta biex ġibnih mill-Awstralja għal Malta. Timmaġina, ġifieri nibdejt imma kif irnexxilna, imma rnexxilna u allura. Kull ma jridu jagħmlu telespettaturi huwa li jċemplu. Mela, għandek għażla. Jew ċemplulna fuq in-number ta' Ranjissa li kif qed tara anke fuq il-promo huwa 9922 9011. Mela, 9922 9011. Dak in-numru kieku minnek kien jew nagħmlu mal-friġġ, sinjura, hi. Għax jekk forsi mhux qed tiddeċidi issa forsi naf dil-ġimgħa tiddeċidi. Iċċempel. Issa meta jċemplu hemmhekk. Mela 9922 9011. Hemmhekk meta jċemplu li ġejtukom l-istorja u jew. M'hemmx għalfejn, aħna nieħdu xorta waħda ftit feedback tal-istorja x'inhi, għax ovvjament jekk fil-każ ukoll min ma jkunx jista' jiġi hawnhekk il-wan raħ neħdulu anke nimlew anke l-applikazzjoni tiegħu propri dak il-ħin, neħdulu ismu kun jom u telefon number. Min irid jinnomina u għal xiex irid anka jinnomina. Issa jiġi però wkoll mhux biss iċempel, imma issa jiġi anka il-wan. Il-wan kif nafu aħna mhux vera. Il-Marsa il-Marsa il-wan huwa miftuħ 24 siegħa kuljum u allura jistgħu jiġu anka forsi barra ħin tax-xogħol, pereżempju fil-ħamsa u fis-sitta jumkella fil-odukmieni. U jista' jimlew anke l-applikazzjoni li hija faċli immens biex timlija. Min anka forsi jrid jibgħat l-applikazzjoni tiegħu fuq Facebook, jidħol fuq is-sit ta' Ranjissa u hemmhekk jibgħatilna private message bl-istorja tiegħu u hemmhekk aħna wkoll nieħdu dawk inkonsiderazzjoni. Eventualment kif jagħlqu l-applikazzjonijiet aħna mbagħad inċemplulkom wieħed wieħed. Ħaċċempel ilkul ħadd ġdid dili mbagħad li jiġri, l-ġimgħa d-dieħla jibdew ċemplu n-nies hawnhekk. Ħelo, applikaj tal-Ranjissa. Ħaċċemplu lkulħadd. Inċemplu lil ħadd. Lil-kull min kun taf applikazzjoni. Kull min ikun taf applikazzjoni, aħna ħanċemplulu biex aħna nitkellmu miegħu. Right? Ġifieri tħallu xi l-aħħar kif qed jgħidilkom wejn, ġimgħa tad-dimalajr, ċempluna fuq in-numru 9922 9011. Jekk ma taqbax mal-ewwel wejn għax ġili jkollna ħafna kif joħroġ il-promo jkun hemm xi telefonata, ovvjament inti waħda bissa tirrispondi, jerġgħu kompli ċemplu iktar tard. Xi ħadd qed jistaqsini, jekk tiġi applika s-sena l-oħra u l-istorja ma ntażlitx is-sena l-oħra. Jew applika jinnaf 5 snin ilu l-istorja jinnaf ma ntażlitx u forsi gravat iktar minn 5 snin ilu law. Qed issemmi punt ukoll importanti ħafna iva, kull min applika fi snin ta' qabel jista' jerġa' japplika. Anzi, biex minn ma ntażlitx l-istorja. U ma ntażlitx l-istorja, anzi importanti li tapplikaw. Għaliex aħna ma nkunx qed naħdu konsiderazzjoni l-istejjer tal-applika tal-antiki. Nieħdu biss ovvjament l-istejjer tal-dawk li applikaw din is-sena. Allura kull min applikaw. Jiġri dak li jkun mhux jgħid, kull jiena mhux ġa applikajt pereżempju mistommija fuq tiġà biha l-istorja. Le, għax aħna ma naħduhomx in konsiderazzjoni. Ovvjament sena dejjem ikunu applikazzjonijiet ġodda. Grazzi Joseph. Grazzi lilek. Ħallit kompli għax nafan li għandek impegni. Insellem lilek insellem anke. L-Egnis ukoll. Grazzi. Xtaqta kien naħdej hawnhekk, Egnis imma donna preferit il-ginger minni. Vera ma tantxina smar insomma ġorġ imma. Grazzi Joseph, il-ġurnata tajba u auguri għal Ranjissa jiena ngħid ħaġa. Ranjissa jkun suċċess grazzi għall-istejjer tagħkom. Jiġifieri jekk minnhom ser tapplikaw matul dawn il-jiem, il-sensiela ta' Ranjissa ta' s-sena d-dieħla mhux ser tkun suċċess. Allura suċċess ikun jekk grazzi għall-istejjer li tinnominaw intom ikonna programm tajjeb is-sena d-dieħla. U naf li naf li ħa noħodlok naqra malajr malaj, naf li tiġab dol preparamenti s-sena d-dieħla għandek erġajt bidla u żbiera. Insomma, ħad tkun fenomenali, jiena nkun eċitat minn sitt xhur qabel u anke iktar jiġifieri, imma ntqajna kollha l-irjus l-kbar biex ngħidu hekk u ħajkollna l-istudio kbir, insomma ħadtkun sensiela verament sabiħa. Li kull ma jkun jonqos huwa intom li ħad applikaw f'din il-ġimgħa ħalli tkunu protagonisti ta' din is-sensiela ta' 12 edizzjoni ħankun ħanalqu 12 il-sena ta' Ranjissa. Grazzi, kiber miegħek dan. Mela, dik bruf flimkien. Grazzi Joseph, fil-ġurnata tajba, grazzi tal-li kont magħna. Mela, jiena ħammur għall-minuta biss. Minuta ta' riklam, grazzi għal CBR Limited. U mbagħad wara naqraw xi kummenti tagħkom u ser niftħu xi kummenti li deħlin fuq Facebook u ser niftħu l-linji tagħna għal kompetizzjonijiet li aħna jkollna. Agħti dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbigħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post.
għandek 70 model differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, king vira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempelissa l-CBR Limited taħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Nitħlu l-ura fid-dar ta' Espresso u fil-waqt li nirringrazzjaw lil-Joseph Ketkuti u nfakrukom dwar l-applikazzjonijiet ta' Rani issa, issa sar il-ħin għall-kompetizzjonijiet tagħna. Allura ħsir niftħu l-linji tagħna fuq 212-92-7015 jew kella 6, brava, qed nara xi jmiss ta' jiena. Eh, ritratt mis-serjus ser nagħmlu. Jitrat misse, għax danta se tidri l-lo għet iddu. Għet iddu l-ek wahdu rani illa. Ek jgħamil da. Reġa da għarissa. Ek, għotek, ħana. Mela l-ritrat misterjus. Iva, ritrat misterjus. Mela, ħan jgħdu, niprofaw nħiħdu zoċi u tlet telefonati. Tajjeb, nħiħdu tlet telefonati. Mela, George, tamnina sinjal? Issejt irre. Konna telefon, najdinna. Ejt irre, t-tbirat xie t-kellem maħħom, għax dak meta jċemplu, nis joti saqsijom, per eżempju, xet jieklu, xet jissajja. Għarat jolli l-ek s-sang. Joti meta jċemplu, jidna fjoti kellimum fuq t-fall. Jabdu diskursata. Għara, sema minn dillum. Bonġu. Hello. Hello, bonġu. Ma mnet nitkellmu? Roberta mil-Mosta. Roberta mil-Mosta. Hello, Roberta. Hello, kemm nuhu pjaċin narakki. Thank you. Kemm iddaħħana. Tajjeb, tajjeb, importanti li... Tħafma tal-program. Grazie, importanti li nitbismu fil-ħodu, specialment. Għax jina nejt. Jina nejt, bissima fil-ħodu tfisser ġurnata pozittiva. Jek tibdija bit-tajjeb u tibqa tajjeb. Jek tibda kif jgħid il-Malti riħisfel, jgħid li għandek ġurnata. Ejwa, vera. Imdawra. Isma, Robert, naħseb l-ewwel darba li tkellimna, jew le? Ejwa, l-ewwel darba, nipprova ħafna tamma diffiċli biex taqbadkom. Grazzi, grazzi li qed segwina u tkellimna l-ewwel darba. Aħna li ser nagħmlu huwa li ser nurug naqra dan ir-ritratt misterjus. Mhux dejjem ikollna ċans li nagħmluha din il-kompetizzjoni, hekk nies. Però llum kif għednilkom mhux ser ikollna magħna lil-Ray Fawizza u lil-Jonathan Scalise. In-nutar insertat ma tiflaħx ukoll allura ser nagħtu aktar ċans għall-kompetizzjonijiet. Fejn taħseb li hu dar ir-ritratt? Mhux Malta, ma danu. Le, sabiex. Le, mhux Malta. Għalunna kemmuna ma mhux kemmuna. U anke l-Coast Road għalunna. Xemx jgħinuna? Il-White Rocks naħseb hemm. Tajdi, għadlek hemm xi jgħinuna miskinet lek. Le, jien ma nafx fejnu, ma nafx fejnu ta' sinċerament. Laqas jien ma nafx. Vera, ta' nafx. Vera ma nafx. Għan nitfaxħar saqqa. U mela tfaxħa. Ċiza del mare? Għan tiki ċans li terġa tejda għalix tiġa għalu jinnna. Ux għalu jinnna ċitta del mare? Eċek jema ġalluka. Għalu jinnna xe. Ma nafx, saq mandi xedija. Skużan qed nitqgħu Robert. Mhux bejn qed nitqgħu ta'. Mhux qed nitqgħu bi. Għax għandna l-floor manager. Mhux qed nitqgħu bi. Qallu u wejn qallu diġà qallu huwa ċitta del mare qallu jien naf lieħor u qed niggustawh. Bella Robert, ta' tina post. X'inhu? It-Tuneżija. It-Tuneżija, iċċekkjana naqra George. Tunezija? Le. Le. Grazzi Roberta. Thank you, imma bqa' segwina, ha good day. Grazzi, ciao, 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 ciao. Mela. Aj, madan George, meta jkollna ma nal George. Kemm, imma vera niggustah jien ta'. Jien ma tax niggustah, għax laqas naqra kafe ma' billi dal-ħodu. Imma jien ma nieħux kafe, allura rraj. Għan noħra. Għan għanna telefon qed jgħid. Telefon. Hello. Basta, għanna telefon. Hello. Hello. 212-27915 jew kellha 212-27916. Hello. Mimħad? M'hemmx linja. Mimħad? Mela, daħlet it-telefonata qed ikellim ar-redent.
ta' City and Guilds. Hello. Hello. Min inti hi? Aw, hi, kemmin n-gustak hi. Eħe, kollina għanek zid neħajomni hi, kemmin s-selba. Aw, ma rafni xwejn. Le, ma rafni xa. Uwejja ġenke li jgħasaw, għan għamminin. Sattan ġwan. Ej, Mary Rose. Mary Grace. Mary Grace, Mary Grace. Unieċi ma ta' jkunem Gladys. Eh, beta' jkun għaw Agnes? Agnes, mill-ġed, eh. Eh. Għalja raw nitni. Il-luħa tiġi. U xellu mill-lum le ma nistax, istad għandi l-istar, imma sib ġuna ta' fifa nġi. Meta tritejja. Jena għaw, jena super one, kont mitla ti għaw ka' ġiri, kont nġi spis. Aħna l-istazzjon tana. Fizmirra jazzu, paddi. Eh, nselmulu, nselmulu. Aħna konna nġu hi, aħna nġi ta' sorta ġiri. Imma jja taħdeja, u ħan minnin, tu vera, wej. Meta tritejja, taħi. Ejba, dafna għazari, dak il-basket, kien il-repħu, għax ma kont smajtek dik il-nar. X-basketu? Il-handbag. Il-handbag? Ejwa, il-handbag. 2390 kien il-prezz. Le, orre. Għax ma smajtek, kontet nonġu għad dik il-nar. Isba, hi. Għax jisma, nara, kun kompli, ma nistax. Ma tistax toqob bil-eda. Inti għan. Ma nistax noqob, għara r-raġel. Jirtira bizminik il-bambin li tħlomor, imma ħna ma nirtiraw, għagġur tebut nirtiraw. Ek, ejdilom. Għasikot, ħallejt nibdejja, kontajt li għandek smartphone. Smartphone xiku. Mobile. Ma nifimġaw l-affarietin, hi. Dan. Dan. Telesel modern. Telesel modern. Eħe, daħ li jġri. Jġri. Daħu, għati ġerri s-subak, Jien kif immissu ta' xkam jahrab, hi? Jien ġili kunet nitkellem nablu ma' wicċi u jaqta. Għax bil-touch screen. Jien għana għagoffa, wejn? Għakka jien. Allora da' l-affarijiet. Ma' mux tajbin għalik. Illa la' kem jiġi, kif immissu jahrab. Jiġri u jahrab. Ejba, ma' kifinx jom. Jien għakka. Għal dal il-madon ċili tajdu batu, jmer, xini daw. Fuq il-televizjon. Jien nakra ma naf, xu. Isma' li naqra. Għax naħseb ħajġri l-sien, ħajġri. Isma' li naqra. Isma' hija. Il-bambina nettaw, rata biex użax. Insin hekk? Mela, sej ħeħem. Mhux hekk. Jekk ma titkellimx iġġamjaħ ruħi. Mhux hekk, isma' li naqra. Ejja, ħadorik naqra r-ritratt dal-għodu. L-qabad naqat ma mort. Ejni naqa hi pupa. Ejja, pupa! Ma nafx fejnu jiena, qasqalu li lili. Ejja, pupa! Mhux Malta żgur, ara, mhux ċitta del Mare żgur. Ara, qas nafx qalu kullum kien vera. Ara, qalu ċitta del Mare li mhuwiex. It-Tuneżija mhuwiex, laqqa żgur. Ma nafx tax qalu. Jien saf il-bot ħafna minn Malta ma dak. Ma nafx, ma nafx. Ma tkunx qatt ma mort fihu. Imma tieni prova tieni simki. U bella tfa' waħda l-siqa laqwa li tkun kallimtna. U jgħamma jgħabba vera ċempil, taħabba fiħ, għax għatma naqbat ma tajkun emmin. Ejja, Mary Grace, xieħ, għana fil, so dal-ħodu. Ejni naqwe. Ednej, lek ma nafx. Ma laqrat ma jgħafx, ejjem. Ejja, ejja, għan iswaxħata, sta ma naqx, ma t-tqull bija. Ejja, kem għaddu ġej. Eh? Zvizzera. Zvizzera? Zvizzera. Zvizzera. Le, ciao. Imma tenkju tal-li ċempil sabiħa ta'. Le, vera, t-naħi li dwajja anke wen, ta' vera. Alright, dak. Kull tanki fuq ekkettu, ikollok naqan elvi. U muxe. Ekku. Grazzi, Mary Grace. Ciao. Grazzi, ciao, ciao. Ciao, hi. L-axħar telefonata, George. L-axħar telefonata. L-axħar telefonata, fidejk Agnes. Hello. Hello, Agnes, hola. Min inti? Jina Sina, Sina. Sina? Sina, he. Kif inti, hi? All right, et insajjar, muxa ħaj. Et insajjar? Ehe. Xet insajjar? Brodo, mtajr, brodo. Aħjar minna smannisi. Aħjar minna xaħna mannisi. Mannisi kell illu. Mannisi kell. Unna għalilkom. Nirri grazzjaw, Sina, minn fejn inti? Minħal Ormi. Minħal Ormi, mela pass il-bot minna. Mala. Jekk naddu minn fej hawnhekk mal-ewwel niġuh dejkom aħna. Mal-ewwel. Inti liema naħa toqgħod ħalqor minn naħa ta' San Bastian? Ta' San George. San George, mela naħa ta' fuq. Għandna wieħed mill-kamra minn qed jagħmel hekk. Għax minn naħa ta' San George ukoll mid-dejra. Mela.
Ann Mela, xalorik naqra il-ritrat tagħna tajjeb. Ma nafix tam, ma ħanek fuq. U tfawar saqajja. Nitfaħħek. Tgħidu nix l-istess postijiet, imma s'issa t-Turkija qalulna, t-Tuneżija, it-Turkija qalulna, Ġorġ, iċċekkja naqra. It-Tuneżija qalulna, Għallija qalulna, Ċitta del Mare, Svizzera, Spanja qalulna. Il-Greċja ħanipprova. Il-Greċja ġa qalulna. Qalulkom. Però jekk tgħid il-Greċja x'imkien aħna dejjem qed ngħidu, tgħidulna dejjem il-post eżatt. Jiġifieri mhux tgħidulna eżempju Malta, ma tgħidulna eżempju l-Birgu. Jiġifieri mhux il-Greċja. Le, ma jidhilix lill-Greċja. Ma nagħx fejn nista'. U itfa post. Post. Mhux Franza? Le. Franza? Mhux ma naħsibx. Jinna fi ma tina ximkien fi Franza? Ma nafx, għandi ġedja. Le? Le, Sina, grazzi ħafna. Għadna pjaċir li kellim li. Grazzi. Di oħra ġdida, Sina, naħseb. Mela, qabel nejt happy birthday lit-telespettaturi li huma parti mill-fan club tagħna. Naqraw ftit kummenti li diħlin fuq il-Facebook għax tiġa l-10 ta' filgħodu. Bonġu, grazzi li għedin issegu espresso propju dal-ħodu, għandna change of guards. Għandna change of guards. Sejjer, George. Ħatik xfu fej sejjer. Le, ma tlux fej sejjer, għatlu sejjer. Mela, ħabba sigurta. Ma xiftux fej sejjer, jena tlu uf sejjer. Ma tlux. Issa dik titlata u tgħidli għall-erwieħ talaq, George, għall-erwieħ. Mhux vera. Naqraw il-kummenti. Emxi. Mela, tlaqna, tina l-kommenti, sur direttur Dini, Akwalina għaltinna Bonġu Wayne u Agnes u l-kru kollu. Antoinette Kamiller għaltinna Bonġu Wayne. Nisitek li l-għdi. Daqseg, mux xorta. Rose Tanti għaltinna Bonġu Zbieħ, il-ġurnata tajba lil-kulħadd. Rita Boġeja, Bonġu Zbieħ, good day, prosit ħafna, specialment l-Agnes, the best. Dorothy Gregg, Bonġu Wayne u Paula. Dorothy. Dal-ħodu et-tarana inti. Bonġu għajnu Paula u l-talwan kolla nsalmu l-Paula, ta' ġifiri, ma' Paula mux għedaw. Ma' nasab ħasbet ħaw deħ ismi. Jista' jkun, Dorothy Agnes. Nsalmu l-Paula, dal-ħodu batitli. U l-talwan kolla u l-bidu ta' ġimma tajba lilkom, grazzi tal-program interessanti ħafna u tlet bewsiet. Paolo Bungajlas, bonġu ħbib, il-ġurnata tajba lilkom u l-krum. Alison Healy, bonġu xinton sbieħ, jien selli għal-ġorġ, Nselli għal-ġorġ, jien kemm illi ma narax, għad ninħobbu ta'. Mirjam Kalleja, Bonġu Wayne u Agnes, il-ġimgħa t-tajba. Lucy Camilleri, Bonġu Wayne u Agnes u l-kru kollu. Valerie Piscopo, Bonġu lilkom kollha ta' espresso u l-missidna kollha. Proset Agnes u Wayne. Mary Xrieħa, Bonġu Wayne u Agnes, good day. Romina Kalleja, Bonġu ġmiel. Agnes Pandolfino, kemm jixraqlek ir-roża, hi, vera ħelwa qalbi. Vera jixraqlek ir-roża, meta tilbes ir-roża. Dejjem ikkummentawlek ħafna. Giulia Bela, bonġu Wayne u Agnes u l-kru kollu, dejjem bit-bissima biex tfarħuna. Charmin Galja, bonġu lilkom kollha, il-ġimgħa t-tajba. Bernard Espiteri, bonġu Wayne and crew, proset Agnes, you look so stunning today. Oh, xeħlew. Naqraw l-aħħar wieħed għalissa. Ok. Fidejk, Twani Anna. Mela, bonġu ġi moħra maħkom proset tal-program kemm minn sport illum Agnes, il-ġurnata tajba lil kulħadd. Għax sports day illum. Sports day illum. Mela, grazzi tal-kummenti kollha li qegħdin tibatunna. Napprezza ħafna l-kummenti illi dejjem tgħaddunna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Minn hawn u ftit tal-ħin ieħor, illum ser inkunu qegħdin nrebħu. Mhux nrebħu, mindaħlu finalist jew finalista. Għal-kompetizzjoni tal-well-being. Iva, mela. Tajjeb, tal-well-being ġifieri, il-kompetizzjoni tas-saqqu. Għaliex aħna ngħidulkom biex tibatulna SMS fuq 5061-5013. U kull min jibgħat SMS, tajjeb importanti li tikbu simkom ukun jomkom għax għandkom iċ-ċans li titħlu finalisti. U llum ser inċemplu lil xi ħadd li bagħat SMS matul il-ġimgħa li għaddiet. Eżatt. Tajjeb għax illum it-tnejn. Saqsuh mistoqsija easy. Eżatt. U jekk jaqta' jidħol finalist. Proset. Sadar it-tant għaliex l-10 u 3 minuti u l-ħin tiġà beda jiġri bina, inti qed mur tipprepara s-sezzjoni tiegħek l-opinjonista. U jiena ser ngħid il-birthdays li ċċelebraw il-bieraħ peress li l-ibraħ ma konniex hawnhekk il-ħadd u dawk li qegħdin iċċelebraw il-birthdays illum. Thank you.
Happy birthday lil-dawk li ċelebraw l-qsninom il-biraħ il-ħadd 12 ta' Marzu. Auguri lil-Elizabeth Paċ mill-Ħamrun, Anthony Formosa minn Bormla, Grace Aqualina minn Birkirkara, Henry Zara minn Birżebbuġa, Jeffrey Tanti minn Ħaddingli, Joyce Demek mill-Ħamrun, Philip Chantar minn Ħaż-Żebbuġ u Rita Polidano minn Ħall-Qormi. Il-biraħ il-fwieħa grazzi għal Poland Waters di Perfumery rebħita Rita Polidano u il-cake il-biraħ grazzi għal James Caterers rebħu Philip Chantar minn Ħaż-Żebbuġ. Mal-lowel qed naraw il-birthdays tal-lum it-tnejn 13 ta' Marzu. Happy birthday lil Carmen Joyce minn Birżebbuġa, Carmen Farrugia miż-Żurrieq, Julian Farrugia mill-Imqabba, George Buġejja mis-Siġġiewi, Carmela Kutajjar minn Ħalluqa, Xavier De Battista minn Ħaż-Żabbar u Giovanna Caruana minn Marsa Scala. Il-fwieħa illum imur għand Xavier De Battista minn Ħaż-Żabbar grazzi għal Poland Waters di Perfumery fil-waqt illi il-cake imur għand Julian Farrugia mill-Imqabba grazzi għal James Caterers. Nirringrazzja lil dawn it-telespettaturi li huma parti mill-familja tagħna. Grazzi li intom parti mill-fan club ta' dan l-istazzjon. U aħna ngħidulkom biex tissieħbu fil-fan club tagħna ċempru 21-657-022 tistaqsu għal Alfred Ketkuti. Dawn it-telespettaturi li rebħu jirċievu mingħand is-segretarjat ta' One Club u mingħand Espresso u minn qalb nawgurawlhom Happy Birthday. Sa dan it-tant aħna ħammorru għal ftit minuti ta' riklami. Dal-waqt namlu il-kompetizzjoni kif għedtilkom tassaqqu, allura xi ħadd tillum minn dawk kollha li batunna SMS ser jidħlu fost il-finalisti biex fl-aħħar ta' Ġunju, fi 30 ta' Ġunju terbħu saqqu żewġ imħat valur ta' 1225 euro grazzi għal well-being bedding. Dawk li qegħdin jibgħatu SMS illum jidħlu fil-kompetizzjoni issa l-ġimgħa d-dieħla. Diferi illum dal-waqt ser inċemplu lil xi ħadd li bagħat SMS il-ġimgħa li għaddiet. Tajjeb, ftit riklami. Il-vjaċ li jmiss, għal-Kalabria, vjaċ mill-Lisbaħ mis 26 sa 30 ta' Mejju. Nitilqu bl-Air Malta u nżuru fost oħrajn Reġġjo Kalabria, Capo Vaticano, Tropea, fost ħafna aktar. Waqfa għax-shopping naturalment ma tonqos miċ-ċentri kummerċjali kbar ta' Katania. Lukanda komda ħafna bil-pool fuq bażi half-board. Titlifx dan it-tur mim li divertiment li taf toffri l-Kalabria u n-nies tagħha, flimkien ma' ikel tajjeb tal-lokal u veduti mill-Lisbaħ. Ċempelissa fuq 9949-9072 għal aktar dettalji u riserva l-post tiegħek. Għax il-Kalabria qed tistennik 99-49-9072. The Resin and Membrane Center, when quality matters. TCTC tal-lim mill-esperti, korsi tal-ICDL, ICDL Advanced, Computerized Accounts u korsi tal-tfal tal-Robotics as-sajfi li ġej, testijiet tal-ICDL kull-jum u opportunitajiet tal-lim individuali ġewwa Nexxar, Raħa Ġdid u Għawdex. TCTC hija skola kreditata mill-NCFHC u istituzzjonijiet internazzjonali bħal ICDL u CTN Guilds. TCTC, garanzija ta' suċċess għalik. Benefit from our low season rates this winter and visit Sicily with Virtu Ferries. Prices starting from €75 per person. Light vehicles, €80. Kids, go free. Go for it. Terms and conditions apply. Light over the seas with Virtu Ferries. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri, jew saqqu li waslu għal tindifa tajba, u għed t-sibba diffiċli biex t-naddafu wahdek, t-konfondi xejn. Sejjaħ l-Lawrence of Hostery
u jisolvi lek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence of Hosiery. Tużax detergenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence of Hosiery. Garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255111. Inkontent tagħmel xogħolok, Trevor. Iżda kieku ħriġ dik l-informazzjoni, li ovvjament inti taf li ma kienx korretta, kont tiġib fitra billi waħseb wara l-kulleġġ. Kont kisru. Nilqawkom ġewwa St. Jerome Lane fejn se ssir sfida diretta bejn il-kulleġġi ta' Crown u Redlands. Mela, kif għedin il-kom ser inkunu għedin inċemplu l-xaħat illi batinna SMS fuq 5061-5013. Tajjeb, allura importanti ħafna li metinton tibatunna SMS tikbunna simkom u kunjonkom għaliex issa wasal il-ħin illi inċemplu l-xaħat. Ser inkunu għedin nistaqsu, mistoqsija sempliċi ħafna. Ser natukom 30 sekonda u hemm ukoll għażla. Jekk twieġbu tajjeb, ġifi telespettaturi u telespettatriċi li għandi miegħi ser twieġeb tajjeb, inti tidħol fost il-finalisti, s'issa għandna tnejn finalisti. Għandna Silvia fuq il-linja. Bonġu Silvia. Bonġu. Kif inti dal-għodu? Mhux qed nara lilek. Grazzi, grazzi li għażilt il-segwi espresso. Isma' ninaqra. Inti battinna SMS hux vera. Iva. Xi darba mill-ġimgħa l-oħra bil-fors battinna SMS. Qed ngħid tajjeb? Mela, issa, grazzi, tela n-numru tijak. Ser nistaqsik mistoqsija sempliċi. Għandek 30 sekonda ċans biex twieġeb tajjeb. U jekk twieġeb tajjeb, ismek ħajkun fost il-finalisti biex fi 30 ta' Ġunju terbaħ saqqu u żewġ imħadet valur ta' 1225 euro grazzi għal well-being. Tajjeb? Mela, il-mistoqsija nistgħu npoġġuha. Għan nistaqsijilek il-ħin tela issa. Meta jkollok sodda mingħajr slatz? Mingħajr slatz. Slatz, slatz, sejdilhom dawk. Jista' jkollok saqqu memory foam? Mela, għandek għażla. Jew iva jekk ikollok l-airflow. Jew inkella le. Mingħajr slatz jiġifieri. L-slatz dawk jisom. Ejja x'tlaqat 3 sekondi jisom faxxi jkunu. Il-ħin jiskadi, mela, il-ħin jiskadi, tin risposta jew. Ma jistax ikollok naħseb? Mela, l-mistoqsija kienet meta jkollok sodda mingħajr slatz. Jista' jkollok saqqu memory foam jew iva jew le? Ma jistax. Ma jistax? Irgur, irid ikollok lilhom mu. Ħażina. Okay. Iva, jekk ikollok l-airflow. Grazzi Silvia, xorta tista' tibqa' tibgħat l-SMS, tajjeb? Okay. Grazzi ħafna, forsi jerġa' jitla' tiegħek u nerġa' nċemplulek xi darba. Tajjeb? Grazzi, grazzi li qed issegwina. Mela l-10 u 13-il minuta dal-waqt aktar mistieda fil-programm tagħna Espresso, però ħanejdilkom kif bħal Silvia intom tistgħu tibgħatu SMS u mbagħad hekk dispandu l-fino l-opinjonista ta' Espresso għallum. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 5061-5013 u fi 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirbaħ saqqu king size Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 5061-5013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Mela,
Agnes, wasa l-ħin tijak, biex għed titħa? Għax daħħakni jinti, kif għamilt eg. Ejja, kif inti dal-ħodu? Arrajt, ta. Naf, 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 imma l-irrit nejlek xrit si preparajt dal-ħodu, mux kif inti. Propjament. Mela, jista jkun li dal-video klip għaw li ġibt mi għaj. Taġib video. Ejwiwa. Tajtul ġalluka. E, tara, kif tafsi għamil? Le, imma ġak inti il-ritratti u il-filmati, imma xie sejjaħ xoħlu ma nafx. Mar viral dal-video? Xaktarx mar viral, ejwa, dal-erbatijie. Interessanti, mela, ejja, ħana raw. Dak kienem professur tal-political science ta' South Korea. U kienet jagħmel live interview fuq it-television u jaħasra daħlulu tfal fil-kamra kienet jagħmlu mid-dar naturalment. U daħlulu tfal fil-kamra nafa li met tirreferi vera tajjeb, mar viral kulħadd jara. Ejja. Nistgħu naraw sur direttur, hemm hu eħe, ħa naraw. This is during a live shot on a very serious subject of North Korea, and we have all been here. Parents, beware. Watch this. This is the triumph of democracy. Scandals happen all the time. The question is, how do democracies respond to those scandals? And what will it mean for the wider region? I think one of your children has just walked in. I mean, shifting sands in the region. Do you think relations with the North may change? I would be surprised if they do. My apologies. What is this going to mean for the region? My apologies. Wait for it. Wait, there it is. South Korea's policy choices on North Korea. We are told that is the man's wife that came flying in to save the day. Oh my gosh! Anybody? First of all, don't ever do a live shot from your home. I think we've learned that. Anybody with little kids can relate to this moment. You're trying to have a conference call or something, and your children saunter in with relish. I love how that little one enters the room. Yes, she comes in with complete confidence, which you expect of kids, and then the toddler comes behind, and that's, I hated those things that they would walk around. Oh, I love those. They destroyed everything. But to me, the story isn't the kids, it's the wife. That is a good wife. She comes flying in there, takes one for the team, sense of urgency, respect. There was definitely a sense of urgency there. Oh my gosh. And look at him. He stayed trained on this. He didn't turn around. He was professional. He is a professor of political science in South Korea. Din meta rajtu vera, vera. Gustajtom it-tfali. Gustajtom mux it-tfal innoċenti. U da zgull innoċenti, dak fejn jafu. Daħlu fej il-papa. Ja ħasra. Dak fejn jafu. U l-mara kif daħlet xkanata. Rajta kif daħlet xkanata. Tu sej zedej. Issa realizzat. Il-papa jifu televizjon. Imma sewa jgħidu tali it-tfal ma tistax taqla għajnejk sekonda minn fuqhom ta'. Naqbel miegħek 100%. As one second, għax jiena ma nafx l-opinjoni tiegħi imma mill-body language tagħha. Il-mara ma tidhirx waħda abbandin. Tidher li tagħti każ. Fil-fatt anke fil-klip li rajna tal-aħbarijiet faħruha ħafna. Eżatt. Ġifieri dana jaf miskina di jaf għaljinat one minute. Un għala dak il-xismu kollu. Fim? Insomma, dan jekk ma kienu xjafu ħafna nies. Saret tafu d-dinja kollha issa f'daqqa waħda bis-saħħa ta' tfal. U ejja nkunu ngħidu l-verità. Ġifieri ma kinitx negliġenza li konsegwenza tek jiena fit-tfal jiena f'ġralhom xi ħaġa. U mela għax inti mbagħad wej fid-dinja kull ħaġa li tiġri tittamel minn one sa ten. Kemm ġara ħsara. Eżatt. U dement illi dan billi għamlu appearance it-tfal ma weġġaw xow. Ekku. Ġifieri inti id-dinja mbagħad dal-każ per każu jiena ngħid kif ngħid is-soltu. Tista' tieħdu wita pinċa solt. Għad tifhem? Niskata melħ. Eżatt, eżatt. Imma kienu kelwin dawk it-tfal. Iwa gustajtom, gustajtom. Jiena l-isbaħ sħin il-mara marret mal-bib. Miskina, to save the day. Ġifieri sa realizzatek li. Oh. Hemm il-papa jimma insomma. Ah, wisma.
darba ġrat li jinta mad-dandi. Vera. Oh, mux ġifiri ta, oh, għallin. Mela d-dandi ti jaksi politikant? Le, mux tal-politics. Allo, ġara. Li ta' għacċajt tkun life. Eh. Dik li koċ girlfriends on a Saturday night. Girlfriends. Girlfriends, eh, l-bib li għamilt Malta, issa kemmili Malta, għamilt il-bib jien. Mux ekk. Kemmili għaw. U stidintom id-dar konna naqek, din jien naf nirdu naqati, u naqada. Ija, nasib te kontu għadin tiħdu. Issa mbattika mux affari, xkonnek nirdu. Insomma, u tukat long story short, nara dandi calling. Billi trat, ekke, dak il-ħos. Dak il-ħos, u nara dandi calling, u beda jitla l-ħos. U kena ndaw il-friends. U kelli il-friends jien. Kem kontu? Konna xitmenja. Istrina. U jien qed ngħid ara x'ħlewwa għax aħna konna Saturday night. U hemmhekk kien Sunday morning. Mhux hekk. L-Australja. U jien qed ngħid ara ja ħasra ħallaqgħu mal-ħbieb. Għax kont insemmilu li għamilt ħafna ħbieb u hekk. U lilhom il-ħbieb kont nixba' ngħidilhom fuqu. Fuq dandi. Allura dawwart l-iskrim. Biex kulħadd ikun jista' jara ħsewwa qed tifhem u biex hu jara l-kulħadd u da. U kif nafas il-buttuna wej. Anka niftakar ikun ħajtini ħasħażin wej. Tafx kien liebes wej. Tafx kien liebes. Però sandis nitħaq jew żara żara sa ħaġa. Kull ma kellu wej, fjura hekk warda ġo ħalqu. Cowboy boots u l-kappell mal-poġġaman. Rich tajdli. Meta niftakar, ħasħażin ikun ħajtini. Ħasħażin, jien fejn kont naf x'burda ta' qambi għal żewġi. Ma tinkisir xu. Kiseru. U jina panikjajt. Bil-verqa u bil-barda. Barda ek, kellu. Cowboy boots u l-kappell mal-poġġaman. Dal-ħodu. Dak kellu hi. U tista timmaġina. Ħareġ irrankat il-ħadd fil-ħodu. Tista timmaġina wej kif x'taqtlar tinfetaħ u tiblani dak il-ħin. U bil-panik. I pull the plug biex naqla l-internet. U flok talaq li ġini standstill fuq l-iskrim. Baħalihem fuq l-iskrim. Ommi kif tatni rasi ja ħasra. Ġitek kar, eh, mela. Iwa, iwa, ġitni jar. Issa, illum il-ġurnata. Kull meta nara dandi kolin. Ma nkunx wahdi. Namillu qabel nafas. Accept video call. Iddejdu jilbess diċenti meta jitempilla. Jien namillu għar ju decent. Da zmin għakkat namillu. Mużek. Għaxobbat ifima. Dajma. At the end of the day. For my eyes only, ju. Mużek. Dak. Ma dak ma kienx jaf li jem il-ħbib tijak. On a Saturday night, u jinnaf. Irrankat. U jina ma ġetni ġorasi. Għax jini inni xitlet xur li away minn emmek. U ġili ċempilli, anka ma jkunx jista' jsib xi jumper. Ċempilli, qed tifhem. Għajja fan kont naf blema borda ta' qambija Sunday morning. Iza ħejje. U rranġani għal-frisk. Ara kem daħ u sħabek. U zgur! U zgur! Tajċ kem daħ u u raw xow! Bese? He, għax u sabiħu! Eħe? Mistik darba ġibinna ritrat. Tattiċ minna li jekon narajna fil-film. Tattiċ rajtu ritratti, mela, mela. Għandek bottom line illum jow. Asnaf, għandi. Jien, naf, ma naf, sidi firri, tajba, di s-sot, rejt li bottom line. Għax diġa għetti, l-għak ta' għatlek li nejdlu, are you decent? Għax il-kelp il-mismut. Kull il-ma jazbu mishu, no. Xelu d-dandi, eh? Għazbu d-dħelu. Għajma, snam numru għal-reklami? Nistaw kittit, jom għaraw naqqa fejxilbu. Le, li għamurru għal-reklami, bat għanna l-mistid, na nawċek, għanna l-mistid. Murejdlu, jilbis diċenti, taħi. Il-mistiden? Bux il-mistiden, id-dandi. Arba ċempiċ darba life, waqt espresso. O le, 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 miskin. Għaj, modi, Agnes. Għamur għal-reklami, ħbib, ibqaw maħna.
Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali grazzi għal Konimex u Rita. Thank you. Merba l għolnet, imbaħja nibdow għasanna prezzijiet eccezzjonali. Kulħadd jgħid li wejn, grazzi li ġibinna Rita, xi ġibinna prezzijiet ta' vera. Nibdew? Mela. Nibdew minn dan? Nibdew minn dan. Ħa nibdew minn dan. X'illum ġib taffarijiet ta' detergents. All right. Il-maġġor parti tagħhom sewwa u dak huwa dash. Ħafna nies jużaw inkluża jien, huwa tajjeb ħafna. Huwa l-oriġinali dejjem 1495. Isimgħu il-prezzijiet 1495. Aktar, aktar. Mela, aktar detergents. Mela, nibdew bil-Lenor. Bil-Lenor. Mela, wieħed, tnejn, tlieta, żomm. Erba. Erba hekk. Għax astemmen. Isimgħu il-prezz. 895. Mela, erba Lenor 895. Aktar prezzijiet, aktar prezzijiet ta' vera. Nieħdu l-Malizzja? Nieħdu l-Malizzja. Issa. Għandek tnejn għal-prezz ta' 4 euros. Tnejn 4 euros. U kontenitur kbir. U kontenitur kbir. Importanti, itmorru dejjem. Kif konna qed nagħmlu tal-ħassib. Konimex. Itmorru dejjem Konimex. Isimgħu il-prezzijiet tal-vernell. Wieħed, tnejn, tlieta, erba, ħamsa. Isimgħu il-prezz. 10 euro. 10 euro. Ħamsa 10 euro. 10 euro biss. Aktar u aktar prezzijiet tajbin. Issa, għandna daw. Għandna erba. Għandna dak it-tnejn. U koll għandek il-fabuloso, erba. Senna, x-senna, x-erba, zom naqra. Aws. Ħamsa. Aws, senna, x-insejt. Mela, għandek wieħed, tnejn, tlieta, erba, ħanni. Laqqa, sabadon fidek. Ħamsa. 895. 895, il-fabuloso. Ħamsa, 895. Għarred nilom, għazza minn erbu. Prezzijiet ta' vera, fakrukom il-Konimex jiftħu anka l-ħat fil-ħodu. Eżatt. Ta' jessa s-sieta għan ufsenar, dawn. Mela, tnejn. 2 euros. Mela, tnejn 2 euros. Tnejn 2 euros. Dan huwa shower gel, bubble bath. Sorry, sorry. Tnejn 2 euros. Morru iġru għant il-Konimex, prezzijiet ta' vera, ara dan. Mela, biex ninħaslu, jkollok familja kbira tit-tifranka l-flus. U kbira. Tit-tiġi għanna u tifranka l-flus. 250. 250. 250 bis. Aktar, aktar. Dan. Dan. Il-ċif 150. Mela, ċif 150. Ċif 150. Issa, dawn, għandek tnejn. Ovvjament, uħed bil-pompa biex inti tibdilhom. 385. 385, għandek tnejn. Għandek dik il-kaxa tal-Dixan, emmek dik fija erba, għazom bil-ekina xqila. Uwa, Dixan likwido, il-klassiko, importanti. Għandek erba. U l-oriġinali, 1495. 1495 bis. Mela, l-izvelto biex naqslu l-platti. L-izvelto. Għandek l-izvelto, għandek tnejn, għal-prezz ta' 250. 250, issa minn daw biex naħslu l-platti u kol, għandek tlieta, wieħed, tnejn, tlieta. Tajjeb? Għajdilhom inti? Il-prezz huwa biss ta' 5 euro. 5 euro biss, tlieta. Qed taraw il-kontenitur kemm hu kbir? U mbagħad għandna id-diks għandna hawnhekk. Mbagħad għandna diks. Għandek tnejn, il-prezz tagħhom huwa ta' 250. Tnejn diksa. 250. Issa dawn il-wipes li ħafna jieħdu pjaċir iġorruhom magħhom huma bżonn jużu wkoll. Tlieta, kollok. Isimgħu il-prezz. L-anzjani. Tlieta. Tlieta 3 euros. U l-offerta tal-ħin illi kulħadd isaqsini fuqha jgħidu li ma dawk il-prezzijiet ta' vera wejn jew tiffintawx ta' vera. Nitkellmu fuq Barilla. Barilla. Barilla importanti. Tista' tażel li ma trid inti. Toħodhom kif trid, hemm varjetà, mhumiex m'hemmx daw biss. Jiġifieri tista' tieħu erba' minn daw, tista' tieħu wieħed kollha differenti. Basta erba'. Basta erba'. Il-prezz huwa biss ta' 2 euro. Żewġ euro biss importanti ħafna illi tmorru tagħmlu x-xirja tagħkom għand Konimex li jinsabu triq il-pitkali ħattar. Tiftħu anke dak il-nofsan il-ħadd fil-ħodu vera. Eħe, mit-tminja sassija. Mit-tminja sassija. Tistgħu tindew il-ħadd ukoll jekk intom. Iva, għaliex ħafna jkunu mħabtin matul il-ġimgħa. U forsi bħalissa jkunu qegħdin jaraw dan il-messaġġ promozzjonali ħafna nisa tad-dar. Jgħidu ara nhar il-ħadd immur mar-raġel ukoll. Tajjeb, ħadd taraw kif illum il-ġurnata prezzijiet tajbin mingħand il-Konimex ħalli tifranka u l-flus. Grazzi Konimex. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirbassa u king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One.
ħanna l-ura fid-dar ta' Espresso, grazzi il-Conimex li jgħinuna biex nwaslu dan il-programm fid-djar ta'kom. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-dawk il-kumpaniji kollha li jagħżlu Espresso biex iwaslu l-offerti u l-messaġġi promozzjonali tagħhom u grazzi lilkom it-telespettaturi li dejjem tagħmlu użu minn dawk kollha li jgħinuna u jirriklamaw waqt dan il-programm. L-10 u nofs neqsin ftit għalhekk inħeġġitkom biex tibqgħu seguna. Bonġu, grazzi li qed issegu Espresso u mija jissa għandi Zazuh, Nathan, Attard. Bonġu, Nathan, l-għol net. Grazzi inti li tinsab maħna. U għandi għonek li Nathan għalix għandhom proġett interessanti. Għankun għadin netkellmu dwar il-Young Enterprise. Din il-kumpanija li tħol u intom bħala studenti, ux vera. Inti l-Managing Director. Ekku. Id-diferi għonek għanna l-Managing Director tal-din il-kumpanija illi jisima Millennial. U xek, kont nistaqsiħet, għatlu għalfej saqsajtu, semmejtu Millennial il-kumpanija, għalli għalli xaħna l-grupp tagħna kollha studenti li twilidna fil-millennju. Eżatt. Ġifri twilidtu fit-2000. Mal-millennju mżid, wasalna ħna wkoll. Ġifri għandkom kollha jew ħatgħalqu 17-il sena jew kollha għandkom 17-il sena. Millennial, għandkom prodott illi qed intofru f'din il-kumpanija l-ewwel net Young Enterprise hija kumpanija li tkun inħolqot permezz tal-istudenti mhux vera. U issa jkun hemm fiera u jisa kompetizzjoni wkoll di bej kumpaniji oħra li jkunu nħolqhom minn studenti oħra. Studenti oħra minn skejjel post-sekondarji differenti madwar Malta basikament kollha nikkompetu b'idejat innovattivi li noħorġu bihom aħna. U l-prodott tagħkom x'inhu huwa? Mela, l-prodott tagħna beda minn idea li nnotajna aħna. Bażikament din l-idea kienet illi ħafna nies kellhom kodba illi ma' żmien ma baqgħux jintużaw, kellhom kodba li forsi kienu jużawhom qabel u mbagħad jispiċċaw jarmuhom, u aħna għedna x'ħasra kodba li jkunu għadhom f'kundizzjoni tajba narmuhom. Aħna niċċekkjaw illi l-kodba li nużaw ikunu jew outdated, li żgur ma jistgħux jirġgħu jintużaw, u nittrasformawhom f'daw iż-żewġ prodotti tagħna. Eżatt, fil-fatt hemm id-direzzjoni hawnhekk grazzi għal Raymond Tom qegħdin naraw il-prodott. Mela spjega għandna naqra jiena hawnhekk qed nara pjanta. Hemmhekk qegħdin naraw flus u ġifri ġisu. Dak ktieb. L-idea tagħna huwa book safe fejn inti talqu. Titfa' l-oġġetti ta' valur tiegħek ovvjament, talqu, titfa' mal-kumplament tal-kodba l-oħra tiegħek, u ħadd ma se jissuspetta li se jkollok l-oġġetti ta' valur moħbija ġo fih. Anke jekk pereżempju tmur il-baħar. Forsi tieħdu miegħek u mhux ħajsuspettaw illi jkollok jinnaf flus, forsi anke l-mobile, ċwievet, l-affarijiet ta' valur li tista' taħbihom ġo l-book safe tagħna. Jien użbit nidihom bogħod tal-pjanta. Vera dekorazzjoni sabiħa. Ġifieri li għandek pjanta ġo ktieb. Eżatt. Nħafru l-ktieb, nitfgħu biodegradable sheet ġol ktieb. U nħawlu il-pjanta tagħna, ovvjament. Jekk Ministeri żball għandna xi ritratti wkoll ta' xi eżempji. Jekk Ministeri żball forsi minn aħta direzzjoni jkunu jistgħu jorru għamna wkoll. Aħna kont tgħid li tħaffru l-ktieb. Eżatt, nitfgħu biodegradable xi ġo fiha sabiex meta inti tista'. Ara xi ġmiel. Dik kienet fiera fejn armajna l-weekend li għadda. Kollna pjanti differenti, ovvjament biex noqtu l-gosti ta' kulħadd. Kif tista' tara l-kodba jkunu fistat antik, zgunċ. Outdated għettinna l-kodba, eżatt. Għalix mhux tajb li narmu l-kodba. Ġifieri. Ara, hawnhekk qed. Mela kont tgħid li tħaffru l-ktieb. Tajjeb, u mbagħad x'tagħmlu għax jien saqsejtek qed lek isma'. Ara hawnhekk qegħdin naraw kemm iżgħu Halloween. Proset idea. Idea vera. Vera sabiħa, kont tgħid li għax jienet li qedlek allura mbagħad meta tiġi biex issaqgħix tagħmel. Ekku. Għax di pjanta ta' vera li għandna hawnhekk. Pjanta ta' vera ħajja. Fil-fatt meta aħna nħafru l-kodba tagħna nitfgħu biodegradable sheet kif diġà għedt ma nużawx plastik biex ovvjament kemm jista' jkun innaqsu l-użu tal-plastik u bekk il-pjanta issa għandha pott tinnifisha ġol ktieb. U inti meta ssaqqija l-ilma mhux se jagħmel kuntatt mal-karti tal-ktieb minħabba dik ix-sheet u bekk mhux se tkun qed tagħmellu xi ħsara. U fim li naħseb l-aħjar li jkollok pjanta li ma tieħux ħafna ilma. Eżatt, fil-fatt il-pjanta li nitfgħu aħna huma sukkulenti, ġifieri kull ma jkollhom bżonn xi ftit drops ta' ilma jew forsi xi kuċċarina kultant. Huma indoor plants allura. Imma l-ħamrija wkoll kollox vera mhux tal-plastik, ġifieri anke l-pjanta mhux tal-plastik. U tikber ġifieri. Interessanti, intom qegħdin tużaw il-slogan A New Life for Old Books with a Twist. Eżatt.
وما برودوتي يونيتي في السوق مالتي في انتي لترالمنت تاتيخ حياة جديدة للكتيب الكتيب من تشتر ميخ فوق فيسبوك برزمبيو نارو هفنا من يهيدو عندي قد بالستي بجي انترمو وفي الفات السورس نرجع نيت ونرجع السورس ندون وما قد باو ديت ازات احنا نفرفكا ونتشكيا والزقور مندوم شوز ويهور فرسي هنكا يكونهم قطعين من جوا الزقور مش هيا جوا ينتوزاو اما اللوزو اللي قتنا عملوا احنا عندكم وكل الباجنة تاعكم تا فيسبوك ميلينيال J-A-Y-E J-A-Y-E عونك تخلنا في الفات عملتو لنا ريكلام دالودو جراتي اللي كنتو ستكونوا فوق البروغرام اسبريسو J-A-Y-E الكمبانية وميلينيال هي J-A-Y-E هي الorganizzazione Junior Achievement Young Enterprise وانا نبارتي انو على كومبانيا من ديك الاورغانيزاسيون اسا دين نار ال السبت سير يكون ام فيرو شيك جو كومبلس تاع الشريف تنيا او ام اكس سير يكون ام ال سيكون ال برودكت تاعنا دين ام مال مين يشتي اوبفيامنت يشري شي واحد من البرودكت تاعنا Interessanti, eh? Jiena aktar interessanti mill-prodott, interessanti li tinaqdu grupp ta' Zazax intom. Inti l-managing director. Kemm qegħdin intom fil-kumpanija? Qegħdin 10. Qegħdin 10. Ħabtu raskom flimkien naħseb ngħidin. Kollha problemi li naffaċċjaw għaliex aħna tajjeb li ngħidu li dan kollu qed nagħmluh fl-isfond li aħna full-time students. Ekku. Nammru l-kulleġġ della Sal kollha minn dak il-kulleġġ bħala studenti, allura nsibu għana qata' challenge kultant. Imma time management tajjeb u naqsmu x-xogħol bejnietna kulħadd. Imma naħseb tagħtikom imbotta tura l qudiem. Lo qed jek jinteressakom in-negozju. Tingħatuhom mill-ħajja eżatt. Għax intom għandkom żgħar, għandkom 17-il sena, ġifieri l-ħajja speċjalment tan-negozju. Ġifieri kollha sfidi. Imma tintaqgħu naħsebux. Ntaqgħu ta' sikwiet. Tiddiskutu. Diskutu naraw kif dejjem nagħmlu prodott aħjar miljan. Proset, inauguralkom, ħafna, jalla tmorru tajjeb ukoll b'din l-idea u nibqa' niftakar fikom ġifri meta nara xi ħaġa ngħid dawk li ġew fil-programm. Grazzi ħafna Nathan, il-Managing Director Millennial, tistgħu tidħlu fuq il-paġna tal-Facebook Millennial J-A-Y-E kif rajtu ukoll grazzi għad-direzzjoni tagħna u hemmhekk tkun tistgħu tiksbu aktar u aktar informazzjoni. Tinsewx li nhar is-sibt f'kumpless tax-xirif tinja fiex kien se tkun il-fiera matul ġurnata. Ġurnata sħiħa. Ġurnata sħiħa. Grazie Nathan, grazie li kont magħna. Ħamorru għal ftit riklami, ħbieb, wara riklami dal-wadd niltaqgħu mal-Counselor Matthew Bartol u llum għandna suġġett fuq telefonata li kellna l-ġimgħa li għaddiet. Ibgħat SMS b'ismek ukoll jomok fuq 50615013 u fit-30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saqqu king size. Dorsi l-L0 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibgħat SMS b'ismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Il-vjaġġ li jmiss għall-Kalabrija. Vjaġġ mill-Lisbaħ mis 26 sa 30 ta' Mejju. Nitilqu bl-Air Malta u nżuru fost oħrajn Reggio Calabria, Capo Vaticano, Tropea, fost ħafna aktar. Waqfa shopping naturalment ma tonqos miċ-ċentri kummerċjali kbar ta' Katania. Lukanda komda ħafna bil-pool fuq bażi halfboard. Titlifx dan it-tur mimli divertiment li taf toffri l-Kalabria u n-nies tagħha, flimkien ma' ikel tajjeb tal-lokal u veduti mill-Lisbaħ. Ċempelissa fuq 9949-9072 għal aktar dettalji u r-riserva l-post tiegħek. Għax il-Kalabrija qed tistennik 99-49-90-72. The Resin and Membrane Center, when quality matters. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba, u għet t-siba diffiċli biex t-naddafu wahdek, t-konfondi xejn. Sejjaħ l-Lorenz of Hostery u jisolvilek kull problema fil-mod kif t-naddaf u t-ħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu mill-Lorenz of Hostery. Tużax deterġenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lorenz of Hostery. Garanzija assoluta tax-xogħol.
ċempillu issa fuq 99255111 Joseph Brinkat Limited. The company with 85 years of dedication to the hairdressing industry in Malta and Gozo. Supported by the finest professional hair brands in the world. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbigħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi-prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited ta' ħalluqa fuq 21 66 13 17 għal aktar dettalji. When I grow up, I want to be a teacher. When I grow up, I want to be a robot. When I grow up, I want to be a doctor. When I grow up, I want to be a monster. When I grow up, I want to be alive. Ejn il-dawn it-tfal biex il-ħolma tagħhom issir realtà. Maratona b'rizq il-familji u it-tfal fil-missjoni nhar is-Sibt 18 ta' Marzu. Program varjat għal kulħadd. Mil-Valletta Waterfront. U dil-ġimgħa ħanerġgħu nkunu magħkom, Sitti platti. Sitti platti, verament tajbin, ngħidilna nix ħadd. Jiena nagħmel il-vitella mimlija bil-bri u bl-aspara kif fuq l-aspara fuq ir-risotto tal-faqjeħ u għandi wkoll plattaċin bil-vodka u inti. Jiena ħanagħmel ħuta, però ħanservija b'kuskus tal-muscles. Mbagħad għandi plattaċin ukoll ta'. Għandi dak il-curry l-farrug. Jiena għandi hawnhekk il-beef flank steak bil-marinade tal-chipotle chili, smoked paprika and teriyaki sauce u għandi sopa vegetarjana ta' spinaċi u l-piselli. Aroma kitchen mela dil-ġimgħa ma' natlieta. Intaqgħu. SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saqqu king size dorsi l Alizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Mela nidħlu lura fil-programm tagħna Espresso u ħanaqra xi ftit mill-kummenti li qegħdin tibatunna intom it-telespettaturi tagħna qabel niltaqgħu ma' Matthew Bartolo, il-Counselor Residenti waqt il-programm tagħna. Mela Carmen Abdilla qaltilna bonġu lil kulħadd, Lucy Piscopo, bonġu hi kemm nammirakom x'intom ħelwin u dik hekk nixxini ħelwa ibqa' hekk bid-daħqa dejjem u proset lit-tim kollu. Kirby Xkembri, bonġu l-kulħat, kem ġejtu Halloween, God bless you, good day. Marjana Jews, bonġu Wayne Wagnes u t-team kollu. Clifford De Battista, good morning guys, it's really enjoyable seeing your program. I want to send my regards to my family and friends in Malta. Nselmule Clifford, jikunet jikbinna minn barra minn xtutna. Anna Camilleri, proset, bonġu proset ta' kollu xinti Wagnes. Pamela Lija, bonġu l-kon kolla, il-ġemat tajba. Melvin Page, bonġu għalikom, bib il-ġemat tajba l-kulħat. Carmen Jews, Agnes Wayne, bonġu bdejtina l-ġurnata, Doris Portland għamlet inna dak il-pupu għem jiedinna good day. Lien Gabriel Muscat, good morning, have a nice day. Norma Gabaretta, bonġu Wayne Wagnes, good day. Antoinette Tonna, bonġu proset tal-ġennintom. Rita Catania, bonġu proset tal-program. Rose Busuttil, bonġu Wayne Wagnes. Il-post mux korfu. Lem mux korfu, għax tiġaqalu inna, apparti minna kil-kompressjonija bit-telefon. Michelle N. Camilleri, bonġu Wayne Wagnes, a nice day. Natasha Taliana, bonġu Wayne Wagnes. Mills Pideri, how sweet and lovely looking both of you, God bless. Mary Grace Kassar, bonġu the best team.
Issa, Dorothy Gregg, bonġu Agnes Lila kokollu, vera neħu gost ħafna narakom għax vera żewġ prezentaturi li żommuna ħdejn it-TV u program interessanti tassew u sorri li għatlek Paula, insil li għalikom Agnes u Wayne. Għanna Zammit, bonġu proset tal-program, Marian Gallia, bonġu Wayne u Agnes u l-kru kollu, u l-ġurnata tajba li kulħadd proset tal-program. Jessica Vella, good morning to all, have a good day and a good week. Paul Mary Mifsud, bonġu Wayne u Agnes. Margaret Abela Jackson, morning to all, good day. Eleanor Cesare, day in sbieħ. Ħani għafna għarawnek għalissa. Għalix hemm ħafna iktar u iktar kummenti, però tisir il-ħin għalix tiġa il-11:16. Ħammur mal-ewwel għall-filmat tal-Councillor Matthew Bartolo, forsi jkollna ċans illi inkomplu naqraw aktar u aktar kummenti għalix hemm numru sabiħ ta' kummenti illi deħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u minn qalb ngħid il-kongrazzi. Ejna raw ser niddiskutu llum mal-Councillor. Mara ta' 60 sena fetħet qalba magħna dwar kif ir-raġel tagħha ilu ma jersaq lej għal fuq minn 4 snin. Illum nistaqsu l-abtit tas-sess jonqos meta tikber fleta? Vera li r-raġel dejjem b'abtit u l-mara le? Niddiskutu dan dirett waqt espresso minn Willingness mal-Councillor Matthew Bartolo. Min willingness jina għat maħna Matthew, buġu Matthew. Buġu. Grazie li tinsab maħna. Dan huwa suġġett illi ħadniħ spunt minn telefonata li kenna il-ġimma li għaddit. U għedin nistaqsu, meta tibda tikber? Hawnhekk għedna telefonata tal-ġimma l-oħra, persuna ta' 60 sena, il-raġel ilu ma jersaq li għal dawl aħħar 4 snin. U għedin nistaqsu, meta tibda tikber? L-abtit sesswali veru li jibda jonqos? Skont mill-im aspett toħoda, tajjeb, ma jekk toħoda mill-aspett fiziku, aħna hemm mormon ġo fina kimika li għat testosteron. U dik tqabbad naptit. Dik il-kimika, kemm fin-nisa u kemm fl-irġiel tibda tonqos iktar ma nikbru. Ġbir iktar aħħa minn dak il-att biss. Ġifieri mill-att ta' saħħa u mill-att fiżiku li jinti ġismek mod automatiku. Awtomatikament l-abtit sesswali iva jibda jonqos. Mod fiziku. Ġifieri għalhekk qed nifhem tajjeb. Raġel ta' 55 sena. Raġel ta' 50 sena. Ma diffiċli biex ikollu l-istess gost u abtit sesswali ta' raġel ta' 20 sena. Jekk taqbadhom u tara ġisimhom biss u huma tnej b'saħħithom. Minn dak il-lat. La hemm kolesterol, la hemm diabete, la hemm obeżità, jekk tarhom indaqsu l-istess saħħa, hemmhekk iva ħa jonqos l-abtit. Issa qiegħdu nżidu wkoll u naħsbu wkoll. Jekk hix relazzjoni ġdida. Jekk inti qiegħed f'relazzjoni ġdida, l-abtit ħajju jiżdied. Ma jekk qbadt żewġ ta' għandek xi ħaġa ġdida ta' 60 sena, wieħed ilu f'relazzjoni għal 20 sena u l-ieħor beda jiddejtja xi ħadd issa, l-abtit ta' tieni wieħed. Għadu, għadu fin-namur. Eżatt, jemm qed tisplora, qed jikkonnektja ma' dak li jkun, tajjeb. Taffettwa wkoll dak li jkun impejjibx, jixrobx, jħuġ ħsib saħħtu s-saħħa fiżika tiegħu, daw ma affarijiet li jaffettwa wkoll. Jaffettwa wkoll l-istress. Kont naħseb li tisrob, li tfejjeb forsi tista' tilqabha ta' iktar hekk kif taqbad tgħid, cool. Dak il-lejl intu tixrob, ix-xorb jaffettwa parti minn moħħna, l-biċċa ta' quddiem ta' moħħna, li tajna nagħmlu deċiżjonijiet. U dik il-parti ta' moħħna hija l-parti li ġagħna nistħu. Tajjeb, u li nżommu lura. Meta tixrob, hemm iktar ċans tkun iktar laxk u kelma tajda, mossa tagħmilha, allura hemm iktar ċans li jkollok abtit u li tabbi u li tiltaqa' ma' xi ħadd. Imma min jixrob fit-tul, is-saħħa il-problemi li jsiru fis-saħħa tal-ġisem ħa jaffettwaw anke l-performance sesswali. Ġifieri dak il-lejl intu tixrob jew tiħu pjaċir ma' sħabek jew ma' din persuna, l-abtit jista' jkun li jiżdied. Imma fit-tul min jixrob jew min ipejjeb ħa jagħmel ħsara fiżika lill-ġismu li taffettwa ħafna anke l-funzjoni sesswali. Jiġifieri jkun hemm min għandu abtit, taffettwa l-abtit, imma anke jkun hemm min meta jiġih l-abtit, xorta ġismu ma jtieħx imbagħad li jkollu x'jaqsam.
ħan niftaħ il-linji tagħna 2 2 7 5 kellha 6 jekk hemm min jixtieq jitkellem magħna tistgħu tibqgħu anke b'mod anonimu. Fil-fatt qegħdin niddiskutu dan il-każ aħna din is-sitwazzjoni anke minn telefonata illi kellna proprju l-ġimgħa li għaddiet. Jiġifieri dik it-telespettatriċi li l-ġimgħa li għaddiet kelmitna u qaltilna b'din is-sitwazzjoni llum qegħdin niddiskutuha. Mela tgħidli illi mill-lat fiżiku huwa stat ta' fatt illi raġel kbir l-abtit sesswali jonqos. Jekk ikun hemm affarijiet oħra, jinna bħal vizzi, bħal xor, bħal tipjib, ukoll ta' fetwa, però trid tara kollox f'kuntest. Jifri jekk pereżempju jinna f'raġel ta' 50 sena, 55 sena, għadu kif beda relazzjoni ġdida ma' mara, hemmhekk qatt hemm il-gost u l-eċitament tal-bidu. Eżatt. Ma dak huwa l-kuntest ta' din is-sitwazzjoni. Issa dis-sitwazzjoni għandek mara li għadha tixtieq tkun viċin ir-raġel tagħha, għadha tfittex issess mar-raġel tagħha. Imma skont kif qaltilna ir-raġel tagħha ma jfittixix. Tajjeb. Jista' jkun li bejniethom mhumiex qed insew. Jista' jkun li hu ma jħossux daqshekk raġel fir-relazzjoni. Ovvjament qed nitkellem fuq assuma qed nassumu tajjeb imma biex nibqa' nispjega. Allura importanti wkoll naħsbu ftit ir-relazzjoni fiex aħna. Għax kultant naħsbu li l-mara jekk ma tfissidix, jekk ma tkunx tajjeb magħha. Mhux ħajkollha ftit ikollha x'aqsam miegħek, imma dak li huwa vera jekk jiġri, imma dak li naħsbu fuq il-mara jiġri wkoll ir-raġel. Jekk ir-raġel f'relazzjoni mhux qed iħossu tajjeb, jew forsi kien hemm tradiment, jew forsi kien hemm problemi oħrajn fir-relazzjoni, ħadd affettwa ir-raġel kemm jixtieq ikun viċin tal-mara tiegħu. Qiegħed ieħdu l-każ ta' din is-sinjura u l-każ li qegħdin nitkellmu llum fuq din it-telefonata. Għandha 60 sena, għalet li l-u mersa għalli għat jisu 4 snin, ġifri kellhom 56. Għen idu dawn umma familja, għan użu l-kelma normali, ġifri il-lom iż-żewġin, forsi kellhom it-tfal, jitna forsi uħut minnom għadhom joqodu maħħom, jew uħut minnom forsi iż-żewġu, ġifri l-qafas normali ta' familja ta' dik l-età. Jista' jkun li jinna x-xogħol, jinna forsi ċertu problemi familjari li għaddew minnhom. Jifhem ma jfissirx li r-raġel ma jħobbix lil mara jew lil mara ma tħobbx ir-raġel. Imma jisu l-abtit naqas u ġibni wara li nieħu din it-telefonata. Bonġu, nsellim lek. Bonġu. Għajdna. Qed nismagħkom l-għodu tajba l ħaġa. Nismagħkom u joġobni ħafna d-diskors li qed tgħidu. Issa jiena qiegħda f'relazzjoni dalwaqt noqorbu 3 snin. Fil-bidu kif qed tgħidu, veru. Konna nitlu fina xulxin. Il-ħanimu nnejdulu. Issa, imma, f'daqqa waħda jiena inħossni l-riddana, nersaq leħ. U jisu daqqa kull 4 ġimgħat, daqqa kull 3 ġimgħat, għas toħodlu kopja. Ma nafxin ir-raġuni. Qed li lilkom f'relazzjoni ġdida għal dawn l-aħħar 3 snin. Ma nafx l-età bej wieħed oħra mhux għax qed ngħidlek jgħidli l-età tiegħek. 53. Isna l-istess tip ta' każ li qegħdin nitkellmu illum grazzi tat-telefonata ħan kompli nitkellmu ta' dwar dan napprezza. Television. Napprezza tissegwi espresso. Hawnhekk qegħdin naraw isu l-istess każ li qegħdin niddiskutu bid-differenza li l-oħra miż-żewġa. Tajjeb. U ilhom jiġifli. Hawnhekk semmejt il-punt li semmejt int fil-bidu. X'kien qed jekk tkun relazzjoni ġdida. Hija differenti. Hawnhekk hemm qaltilna 3 4 ġimgħat, l-oħra qaltilna 4 snin. Naraw id-differenza Mattew. It-tnejn li huma imma l-parir jekk nisnedu l-parir, is-suġġerimenti tiegħi jkun l-istess. Li l-iktar ħaġa importanti hija li nsibu l-mument. U nsibu l-mument mhux meta jiena li ħana viċina għall-persuna biex inkellima inħossni tajjeb, anke meta huwa ħin tajjeb għall-persuna l-oħra. Mela daw insetaw it-tnejn nisa, mela lill-mara qed ngħidilha. Iċċekkja meta huwa ħin tajjeb għar-raġel biex tpoġġu bil-qiegħda. Poġġu bil-qiegħda u saqsih kif qed tħossu fir-relazzjoni. U hemmhekk nibdew id-diskursata. Għax kultant x'nagħmlu, kultant nażlu ħin aħna meta ħan nitkellmu. Mhux hekk għandi bżonn inkellmek poġġi bil-qiegħda, mela ħin għażiltu jiena u ġaltek tpoġġi bil-qiegħda. U mbagħad ngħidlek jiena kif qed iħossni. Ha' inti jaf kellek ġunata ħażina u m'inti xiegħed f'moħħ li titkellem. U jiena bdejt ngħidlek jiena x'idejjaqni fik u x'idejjaqni f'din ir-relazzjoni. Ha' inti jew ħadd inqalaq
jew ħadd attakka għax tħossi għandek bżonn tiddefend il-punt tiegħek. Mela allura hija nagħżlu ħin huwa tajjeb għad ngħid. Forsi nsaqsi isma' meta għandek xi tkellmu ftit għandi bżonn inkellmek. Meta huwa ħin tajjeb għad ngħid poġġu bil-qiegħda u ngħidlek isma' inti kif qed tħossok fir-relazzjoni. Isu l-ewwel ħsieb fil-kassa din it-telespettatriċ li ċemplet għalmenu x'naħseb jien. Sew ħsieb jibda jgħidlek, pereżempju, tiġa qed jiġba, tiġa qabżitlu. Interessanti li mara ħafna drabi jaħsbu jew li ma distoġbu jew li qed isib ixħad ieħor jew inkella li mhux straight li huwa gay. Tajjeb, dejjem imorru għal dak it-tliet riżultati. U għalfejn għax għandna l-idea li r-raġel dejjem irid. Allora minħabba li għandna l-idea li r-raġel dejjem irid, jekk m'għandux appetit miegħi, jew tjaqlibi li jaħdem waħed ieħor. Meta fil-verità jista' jkun li għaddej minn żmien bħalma semmejt tajjeb inti stress ix-xogħol, stress fil-ħajja u miegħu innifsu dik l-età ħafna nies jgħaddu minn dik li jduda mid-life crisis. Li jibdak li kun jibda jirrifletti isma' jiena wasalt f'nofs ħajti. X'għamilt f'ħajti? Fil-fatt qabel ħadna telefonata saqsejt hekk, qed lek il-każ mela 60 sena, illum ma jersaq lejha 4 snin kif qaltilna fit-telefonata għall-ġimgħa l-oħra. Ejja ngħidu daw għandhom iż-żwieġ normali, ġifieri humu jorqdu flimkien, familja b'tajba b'saħħitha, kibru tfal, hemm uħud iż-żewġ hemm uħud għadhom joqogħdu magħhom. Imma jien naf forsi l-problemi li tkun għaddejt minnhom mis-sitwazzjoni tax-xogħol naħseb taffettwa met jiena. Ma kultant anke jekk m'hemmx problema viżibbli li qegħdin narawha li da wasal biex jitlef ix-xogħol jew għandu l-mammi tiegħu qiegħda ħażin. Anke jekk m'hemmx affarijiet tanġibbli li narawhom, jista' jkun li fih innifsu. Ma jekk pereżempju il-każ li niddiskutu llum. Jiena forsi l-mara pereżempju tkun id-dar. Tajjeb, u r-raġel minn sbieħ fil-għodu sa fil-għaxija xogħol. Ovvijen, il-mara t-tissenna, r-raġel jiġi, u r-raġel, għanna dinnejtu għandu 60 sena. Tajjeb, jista' jkun li dan għaddej il-moħħ naħseb ma jibqax jiflaħ bħalma kien 20 sena, jifri anke x-xogħol. Imma lekk għandna bżonn nitkellmu fuqha biex imbagħad il-mara qed tgħidu smani jiena tinħara li sess m'għandux jeżisti bejnietna xi qed jiġri. Għax jekk qed ikun għajjien u s-sess huwa importanti, forsi wasal żmien li niftehmu li nibdew niltaqgħu naqgħu iktar il-ħadd meta huwa off jew meta jkun off. Jew jaħseb ftit ismani għandi bżonn innaqqas il-ħin. Għax sitwazzjonijiet ta' familji bħal dak li niddiskutu ġieli tispiċċa laqgħas jitilgħu joqogħdu flimkien. Il-mara jinnaf trid torqod fid-disa, ir-raġel jinnaf forsi inta fejjara naqra television tal jorqod fl-10, x'ħin jitla l-mara jsibha jiġifieri jiġda diġà. U mbagħad bil-kont, forsi l-mara tqum kmieni biex tagħmel il-lanċis u r-raġel qam iktar komdu biex qaxxar il-leħ jew tilaqgħi x-xogħol jiġifieri. Ma jfissirx li m'hemmx imħabba, imma forsi r-rutina. Ma jfissirx li m'hemmx imħabba wejn, imma jien nemmen li stess mhux għal kulħadd jgħidlek ta' ħaġa importanti fir-relazzjoni, imma li huwa żgur wejn li stess huwa sintomatiku tar-relazzjoni. Mela s-sess, meta jkun hemm bidla fis-sess, wieħed għandu joqgħod attent għax qed tgħidilna xi ħaġa dwar ir-relazzjoni. Issa mhux bil-fors li ma jħobbix jew li ma jsibix attenti jew li għandu l-ħadd ieħor, imma jista' jkun li m'għandniex ħin flimkien. Li mhux qed nagħmlu relazzjoni tagħna prijorità, li mhux qed inqattaw biżejjed ħin flimkien li jkollna ftit itnejn li aħna fl-istess ħin. Ħallu telefonata. Hello, bonġu. Hello. Hello. Ma qed nisma' xi ħadd mill-bot jekk jista' jkellimna. Hello. Mela tikellmuha min-naħa tad-direzzjoni, fadlilna biss ftit ħin biex nkomplu nitkellmu u niddiskutu propju dan is-suġġett mela jidher li qatet it-telefonata. Mela nfakkarkom li llum qegħdin niddiskutu huwa minnu illi meta tikber l-appetit sesswali jonqos. Fil-filma staqsejna mistoqsija oħra interessanti. Vera li r-raġel dejjem bl-appetit u l-mara le? Din hija jisa xi ħaġa ġenerali, tendenza. Ma nafx hemm studju li hemm fuqha Matthew. Hemm studji u ħabba l-istess kimika li tkellimna fuqha fil-bidu t-testosteron, li r-raġel għandhom iktar testosteron milli għandhom in-nisa. Mela huwa vera li r-raġel ħajfittex is-sess iktar minn mara. Huwa vera wkoll skont studji li r-raġel iħossu iktar mill-uħġu relazzjoni u maħbub permezz tas-sess. Tajjeb, waqt li n-nisa b'mod ġenerali nitkellem, hemm iktar l-emozzjoni, hemm iktar il-fatt li ħaseb fija marx imkien u bat li waqt ix-xogħol jew ċempilli jew missjan. Jiġri dik aħjar milli fil-għaxija. Fis-sodda. Jiġri l-fatt li pereżempju tibgħat il-mara
وقت اللي كنت تشغل اللي تفتكر فيها الكلمة والتية تلايت السما أزلت وبتا مكتر كانت فاشية اللي كنت ستريس عليها عشي تخل سامل قوة جو ريلاتيوني وبتا كتاري هتلقاك في ريلاتيوني فلمكين هذا الامبورتانت اللي نقطعو داك اللي هين فلمكين ورخي اللي نخزبو في البارتنر تانا ينا فدال فدل الستوريا وكل نرى وكل رسبونسابلتا مت انتي عندك كوبيا اللي قدين ويدو يشورشين اللي انتي ميتافيزيكا هالسير بس بين دوم اتنين jinnna la kol responsabilta. Mala jiena kiku jien dak il-raġel. Anke jek jien m'għandix aptit, jew jiena qed inkun għajjien, jew moħħi qatt x'imkien ieħor, irrid nifhem li din mara il-bżonnijiet fiżiċi tagħha, il-bżonnijiet sesswali tagħha u emozzjonali tagħha. Aħna f'wiedna xulxin li ħa toħodhom minn għandi biss. Mela hemm ir-responsabilta tiegħek. Kemm huwa importanti li nitkellmuha. Żgur. Biex inġiblek eżempju dik it-telefonata li kellna l-ġimgħa l-oħra, kemm huwa importanti titkellimha mar-raġel mal-partner tagħha li qed tħoss dan in-nuqqas milli jien naf tmur titkellem ma' ħabiba tagħha għax ilu mersaq lej erba' snin, jiġifieri. Mela ħan ikol aħħar telefonata xi tisir il-ħin u mbagħad nikkonkludu. Bonġu nsellimlek. Bonġu. Għajdinna. Iva, għajdinna sinjura. Għajdinna. L-ewwel kif kont qed tgħid inti ma naħsibx li naqbel magħha jiena. Li bil-fors ġifiri trid tiġi ġifiri minnaħa tar-raġel. Aha. U barra minn hekk jekk forsi just in case ir-raġel forsi jinqalla xi ħaġa. Li forsi jien naf forsi għall-ħares qatt jimrat b'xi ħaġa jew forsi jkollu xi problema. Il mara hemmhekk x'tagħmel, ekku. Hemm il-mara x'tagħmel. Okej. Jiena ngħid għalija l-importanti li jkun hemm l-imħabba bejniethom. Aha. Qed tifhem. U li s-sess m'għandux jirbaħ fuq l-imħabbet tgħid inti. Skużi? Li s-sess m'għandux jirbaħ fuq l-imħabba. Jiena ngħid għalija s-sess m'għandux jirbaħ l-imħabba. Okej. Jiena waħda minn daw ġifieri li ġifieri minn naħa tiegħi adottajt tifla minn ġol Etjopja wkoll għax ma stajtx ġifieri jkolli tfal. Imħabba li raġuni. Għax kif kien qed jgħid is-sinjur ġifieri minn naħa tiegħu imħabba l-bitwitri ma setax jkolli tfal. Allura fil-każ tagħkom l-imħabba rebħiet ħafna iktar. U l-komunikazzjoni bejnietkom ħafna iktar mis-sess ta' bejnietkom. Grazzi ta' telefonata, napprezza ħafna. U ġifieri llum il-ġurnata ilha disa' snin hawn Malta. Ġifieri min-naħa tiegħi jiena ngħid għalija mhux is-sess jirbaħ. Mhux is-sess kollox, ekku. Grazzi, grazzi tal-intervent. Grazzi ħafna, ta' napprezza. Grazzi. Importanti. Nsellimlek. U salli għall-familja wkoll. Il-ġurnata tajba. Il-ġurnata tajba. Ciao, ciao. Sallili, bye. Ciao, ciao. Da punt importanti ħafna u jitqajjem ta' spiss li dak li jkun jgħidlek imma s-sess wara sek importanti. Meta nitkellmu fuq sess, mhux nitkellmu biss fuq il-penetrazzjoni. Għax din nismgħuha ħafna li jekk xi ħadd tweġġi, jekk xi ħadd ikollu stroke, jekk xi ħadd tieħed taktar qalb. Lo ħaġa hemm modi kif xorta xi ħadd li jkollu stroke xi ħadd li huwa diżabbli xorta jista' jkun inti mhu mal-mara tiegħu mar-raġel tiegħu. Imma wkoll is-sess u s-sessualità mhijiex biss penetrazzjoni, hija messaġġ, hija ħarsa, hemm tipi differenti ta' sess, hija bewsa, hija tannija. Ġifieri li dawn huma kollha affarijiet importanti. Inti tħossok f'comfort ta' mħabba. Li hemm dik ċertu li assurance anke fiżika. Immaġna pereżempju naf ir-raġel tiegħek jew il-mara tiegħek qatt ma nqitek pereżempju. Mhux hekk qatt ma biżitek. Kultant ħabbar nipoġġhom kollha ġo keffa waħda. Kultant li jiġri jekk inqatal penetrazzjoni, jinqatal fsiet, jinqatal bewx, jinqatal komplimenti. Li dik imbagħad hemmhekk. Hemmhekk hemm konsekwenzi. Problema kbira. Matthew, sarinna ħafna ħin, grazzi li kont magħna, nawguralek il-kumplament tal-ġurnata tajba. L-ġimgħa d-dieħla mhux ser tkun magħna, ma ser tkun magħna bħallum ġimgħa tgħid, suġġett u b'diskussjoni oħra interessanti. Grazzi Matthew. Mela, aħna ħammorru niltaqgħu ma' Carmenu u Model Elegance u mbagħad niġu lura u jkollna ċans li nilagħbu magħkom it-telespettaturi bqgħu magħna.
Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u qegħdin taraw lil Karmenu li jinsab ħdejja, insellim lek Karmenu, grazzi ħafna li tinsab hawnhekk biex lit-telespettaturi tagħna inwaslulhom aktar items li jsibu għand Model Elegance. Aħna nispjegaw bil-kalma ħalli tifhmu waqt dan il-messaġġ promozzjonali u taraw l-items illi għandna. Minn xiex ħanibdew bil-manekkina. Mela ħanibdew bil-manekkina, nistgħu nifqu naqra fuq dak il-kappella ra. Nifqu fuq il-kappella li xtajp li ngħidu li għand Karmenu għand Model Elegance jsibu anke people tal-kalma. Wank al-beħ, fascinators, kollox, hetets. Dibri dak li jkun jista' jiġi għandkom u jinqeda minn kollox. Mela ħanibqgħu niżlin fuq din l-outfit illi għandna fuq il-manekkina. Hija Chanel suit, qiegħda ġaketta u libsa wejn. U dal-kuluri qegħdin ċari tal-praċetti ngħidilhom jiena. Għandek id-dubletti sosa fuq l-irkoppa dak? Eħe, eżatt, libsa qiegħda dik wejn. Mbagħad nirid anke hemm il-clutch bag. Sabiħa, jew iż-żarbunek ara wejn. Jistgħu jqabbluha kollox mix and match hekk da. Jien naf ikollok tiġ fil-għodu pereżempju, jien naf xi okkażjoni bħal-praċett, pereżempju. Hija xi ħaġa sabiħa wkoll illi tkun imlibbes għall-okkażjoni prezzijiet tajbin bla dubju ta' xejn. Qiegħda bħala prezz qed ngħidu 50 euro wejn. U kif qed innorukom qed norukom anke l-clutch bags jien naf iż-żraben. Jiġifieri mbagħad m'għandkomx għalfejn toqgħodu tiġru għand ħunet oħra. Eżatt. Dew minn kollox. Xi Chanel jackets oħrajn bil-dublet dawn. Mela ħa nuru għax għandna t-tabella mela eħe. Qegħdin sbieħu koll bejn. Bid-dublet. Sizes anke 18-20 hemm fuq dak it-touch ta' mastart jew kellha fuq ir-Royal Blue ukoll. U mar-Royal Blue nistgħu nqablu anke hemm xi żraben jew clutch bags hekk ħelwin nara wejn. Mela ħa nuruhom l-ewwel fuq ir-Royal Blue. Tajjeb, għandna wkoll id-dublet magħha. U kif qalilna Karmenu tista' tqabbel ukoll xi clutch bag ukoll lill-istess issibuhom dejjem għand Model Elegance. Eżattament. Hemm xi lbisi oħrajn wejn. Ħelwinek. Bil-komma daqsxejbel bħalissa dak infittex ħafna dil-komma b'wejn. Hemm fuq il-blun u fuq dan il-kolar ukoll. Ovvjament hawnhekk qed innorukom kuluri differenti. Però jiena nħeġġiskom biex tmorru għand Karmenu u Model Elegance għaliex fil-fatt hawnhekk ma nkunux nistgħu nuru kollox. Xi bandage dresses wejn kollha jatat, ħelwin, prezz tajjeb ukoll. Karm, naf li għandkom ukoll għal persuni oversize. Eżattament. Jiġifieri dawk li jilbsu kbir. Karmenu jaqdikom ukoll. Dejjem hemm anke daw il-bwiet ishom żarbu miftuħin minn wara għall-madina ra l-istess kuluri. Mela ħa nurihomlhom ukoll iż-żraben. Tajjeb, għax inkella it-telespettaturi ma jifmux. Ħanu ruhom naqra żraben hawnhekk, tajjeb. Tajjeb. Eżattament. Mela, ħandawhom komek ara. Miftuħin minn wara wkoll għall-gostiet ta' kulħadd. Bħala żraben il-prezzijiet kif qegħdin, kar. Pereżempju daw għal xi 22 euro għedi. Ok. Diversi ta' blanċ. Però għandhom ħafna iktar żraben, ta' ġifieri għandkom sezzjonija żraben biss inta mhux. Xi 300 żarbun ukoll differenti. 300 żarbun. 300 żarbun. Xi blawsi sekk ara bit-top minn taħt ukoll. Għedin fuq il-silk u dejjem hemm li se tikkumplementawhom ukoll u fuq sizes kbar ukoll dawn. Anke jlibsu sizes 18 da. Jibqgħu tilgħin sa sizes 18 u dawn il-lijiet. Jibqgħu tilgħin oversize sa 22 suq. Ħbieb, morru għand Model Elegance li jinsabu ħall-qormi kif ukoll buġibba fadlin l-aħħar minuta Karm. Importanti ħafna u din ngħidilkom sinċerità li x'Karmenu jgħid li tkunu qegħdin taraw dan ir-riklam u tmorru tixtru dawk li taraw dan ir-riklam. Semmu illi rajtu dan ir-riklam ma' wejn. Tajjeb anke dawk li qegħdin tarawna fuq Facebook, ejdu smajna rajt ir-riklam ma' wejn. Il-biċċi tal-ġins sizes kbar ukoll wejn għal x'kobur daw. Anke jilbsu 24 daw wejn. U hemm anke plain ukoll. Ħanurukom l-aħħar żewġ il-biesi wkoll. Għandaw il-biesi tal-ġins. Il-libsu anke sizes kbar, tajjeb, l-aħħar żewġ il-biesi. Daw għandhom il-kazz vera ħelwin, għandhom iż-żib wara mill-isbaħ ukoll ara wejn. L-ħandaw warhom l-hom ħabba iż-żib ukoll, ara taraw għandhom iż-żib fuq wara. Proset Karmenu, ħanuru l-aħħar waħda. Grazzi lil Karmenu, grazzi Model Elegance, nfakrukom illi Model Elegance jiftħu anke dak il-nofstanar il-ħadd fil-għodu. Tajjeb, ġifieri tistgħu tmorru il-ħadd fil-għodu ta' Buġibba però. Ta' Buġibba il-ħadd fil-għodu. Tajjeb, grazzi Karmenu, grazzi tal-li ġejt hawnhekk u wassalt dawn l-offerti speċjali lit-telespettaturi tagħna. Ja
Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 506-5013 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' terba' saq u king size dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 506-5013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq 1. Fadlinna l-axħar ftitħin fil-kumpanija ta' xulxin, grazzi l-daw kolla li din jibatu SMS u grazzi l-daw kolla li l-lum daħlu fuq il-paġna tana ta' Facebook. Et jajdu li jom tiġa xaħat fuq il-linja, l-lura Facebook naraw aktar tarza, jibħalli naraw l-lommen ta' kummenti. Miskina mandaw mu għomxinni. Hello, bonġu. Hello, bonġu, Wayne. Ma minet nitkelmu? Vien, min Birzebuġa. Xismek? Mela, xismek? Ridien minn Birzebuġa. Ok, mela, ridien, inti ta' faċ kemm il-darba ċempiltinna, baxi naqra setta t-televizjoni, tajjeb? U smana dejjem minn fuq il-telefon, ta'? Napprezzafna. Grazzi, grazzi. Mela, ridien, għazzi li naqra envelope. Hello, ridien. L-isfar, hello. L-isfar. Tiki, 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 tiki. Faċli. X'jisima' il-mara preżenti ta' Donald Trump? Melania Trump. Kemm fast, kemm ta'. Proset, waħna tal-li inti wieġeb tajjeb, serna tuk pizza jonkella ftira tradizzjonali grazzi għal forn tal-awċi. Tajjeb. Thank you very much, u thank you l-sponsors kollha. Grazzi, issa tirċifi minna ħatana, tażhom il-linja ħalli joħdulek id-dettalji. Proset, tajjeb tal-programm. Mela, għadhom il-11:10, nistgħu nieħdu telefonat oħra. Ħa nieħdu telefonat oħra, sa dan it-tant sakemm tidħol telefonata. Fadlina 2 minutes, mela nilqu, malaj, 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 tridu ċemplu malaj, tridu ċemplu malaj. Sada netan se kem titħol telefonat oħra, ħanibdew billi nirringrazzjaw l-sponsor sana, nixtieq nirringrazzja lil Davide Zenti ta' Zabba Road il-Fgura u Valley Road Birkirkara illi joħsib id-dera tiegħi, Optika Nnoċċalijiet, kif ukoll grazzi minn qalbi lil Jacob il-barbier tiegħi, grazzi għal Antonio's Barber Shop. Inti malaj malaj tirringrazzja lil sponsor sijak. Mela jinnajt thank you lil Maruska tal-Acting Learning Station tal-limnin ir-reċta. Grazzi minn qalbna lil Maruska illi tal-mekt ir-reċta, mela, mbagħad. Lil Josephine tar-Ruġa x'tagħmel lid-Wiefer. Kif sejra fil-korsar restart, tajjeb? Tajjeb ta'. Josephine tar-Ruġa, eh? Tagħmel lid-Wiefer. Xarmen ta' Agosti it-tin il-ħwejjeġ u Maris tal-Hair Extensions toħod liħsib xari. Grazzi Maris u kol Hair Extensions, telefonata malaj, minuta kollox. Hello, bonġu, ma minnet nitkellmu. Grace. Grace, minn fejn inti? Mill-imtarfa. Ej, Grace tal-imtarfa. Għandek il-lu, mara għad il-birthday il-lu. Għandek il-birthday, happy birthday. Thank you. Isba, Grace, tiġa għaddejn it-titli għawnek, dak kif is-sali wasalna fit-tmim. Għazilli envelope malaj. Aħmar. L-aħmar. Ejja, Grace, ara ġej l-aħmar, malaj, malaj, malaj. Mini l-Prim Ministru tal-Ingilterra? Ejja, tkun ħafna fl-aħbarijiet. Ħafifa. Ma xinu ma Minu, jew minija, l-Prim Ministru tal-Ingilterra? Tal-Ingilterra, min il-Prim Ministru? Grace. Mem xazla? Le, mem xazla u tittejtinna malajra xirritu nalqu. Mara, nistaw nejdu la Mara, Mara, Mara. Grace. Ma fl-aħbarijiet imma. Uwejja. Mela Grace, ħaj kollin sellim lek. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Ciao. Bye. Għax sar il-ħin. Sar il-ħin dal-ħodu. Fip, wasalna fit-minut tal-program. Agnes Pandolfino. U s-sur Wayne Aquilina. Inselmur, kom ħin. Ciao, il-ġurnata tajba. Nil-taqwa għada fit-disa nostra fil-ħodu. Ciao. Bye.